Andrew Azzapardi on RTK 103. L-ogħdu għattajba għall-edizzjoni oħra tal-programm Endro Support 103 fija fih se jkonna diversi temi il-li mandiġ dubju ser jinżlu tajjeb. Ma'kom ħafna diskussjoni, diskussjoni li tinkludi iktar il-qoddim għal-Ministru tal-Edukazzjoni u kol nafu li l-MUT ħabret li ser ikunem anke trade dispute issa sam naturalment u se jihdu anke azzjonijiet għalix għalix mwinx kontenti bil-rekomendazzjonijiet marbutin mal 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 collective agreement ser ikon diskussjoni dwar l-ambient ser itkelmu kol għalix Kien hemm prominenti ħafna għal li Malta qed tisbie, allura jiena se pprova nifhem eh, l-inbiċċa ta' Malta qed jara, x jkun li qed jara xi biċċa minn Malta li aħna mhux qed Malta Malta iva kienet sabiħa, imma iva, wkoll fl-opinjoni ta' ħafna eh, ma li kienet. Umbaħt mbagħad eh, se dwar l-Unjoni Ewropea, insomma dwar politika u first things first. Eh, Illum huwa ukoll il-berdi tal- tal-kollega għaj, xerona Debono li għal-producer ta' dan il-programmu għallura għala għal leta ta' xal kemanda għal iċtibqaw imba l-ħin da' skemada zazua. Mux bħali. Intant, mi għaj fl-studio Dr. Stephen Spiteri, membru parlamentari tal-Partit Nazjonista, ilek. Kem ilek inti membru parlamentari? Elet. Ovvijament, leġislatura li ġejt elet. Dinija, il-raba leġislatura. Iġifiri ġejta let il-rabadar. Min kien ħajrek? Illa l storja interessanti. Dak iż-żmien għeddi Il-ħaqt l ledi inti. U żgur, inħaqt l ledi bħala kap u Prim Ministru u kien ġera mhux ħażin warajja biex biex irnexxilu jikkonvinċini. Ma konċ konvint mal-ewwel mal-ewwel. Kontu ġej minn familja fejn il-politika kienet importanti. Għax intkom intkom missawt, inti missawt, inti ġirbi. Eżatt, jiena propja mill-Birgu, trabbejt l-ewwel 14 sena ġewwa l-Birgu, mbagħad konna morna noqogħdu l-kalkara ġifieri tefa' taġebla ġebla l-bot. Ma ċi traġit kbir. Ma bajt fis-sawt. Bajt fis-sawt, il-mama u l-papa tnej sawt il-mama mill-Birgu il-papa mill-kalkara u allura bqajt f'dak l-ambjent għandi familja mill-lisla u kolli, ġi basikament minn emmek. Inti l-lum il-ġurnata t-okkupa il-rwol ta' shadow tal-health, tas saħħa. Kif ta' tanalizza dan li qed jiġri l-isptarijiet? Għax kolli ngħid ħafna drabi fi press conferences u dan kollu ħafna drabi jidru l-kapta tal-opposizjoni, naturalment, kif għandu jkun, jider jidrin dalija, kif għandu jkun u kol, għalix fejjithu l-kast tal-vitals kien kruċjali. Imma, donnu, <laughs> mux dajem tider dawn il-press conferences. Iva, mux dajem nider, ħafna drabi. Sa' il politika dawna simboli. ejwa, ejwa, e, jena, hmm. ifimni, meta, meta nkun jgħat biex biex jena Namel xoħli fil-politika, naturalment nkum prezenti u namlu bċertu serjeta. Il-saxħa insegwija, għanzi muxħa l-insegwija jena xoħli u għatabib għallura naturalment ħafna tal-marit -tal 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 u naturalment issa il, -il fuq min 32 sena tabib iġifiri għandi ċertu esperienza u, u laqiet fil-politika nsegwi banki b-mod politiku il-qasam tas il saħħa u qasam vast ħafna u naturalment kif taf inti il-qasam tas saħħa għandek il-kura primarja, il-kura sekundarja, il, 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 il kura l isptarijiet għandek il-kura terzjarja, mbat, iġifiri jem diversi uqsma li u jħet isegwi u janalizza tantu kbir dal qasam li bil-fors ħaj kollok ċertu qasijiet, ġifiri u għet rriti r pero ċertu għaffarijiet li għetna raw pajizna, ma kienu xaċċettabli u għet konsekwenzi kbar fir fil tagħhom. taħħom. Għet r referi għal kontrat ta' fajt il-su stewards li bħalissa issa semmejtu un tiftit qabel u bħalissa naħseb eh, jgħamil ħafna sens li n-tkelmu dwaru. Temnu il- ministru Chris Fern li ma dam kienet kollox minn wara daru jiena meta nanalizza analizza is-sena. Dan qed nitkellmu fuq fuq flejjes kbar, fuq ammonti kbar, kersfer mhux xi fidili, ġifieri huwa persuna li fil-politika mhux xi esaġerat ilu hemmhekk imma surgeon, tabib, ġifieri mexxa fis-sbta, I mean. il-li vera li ma kienx jaf xe tiġri dal-proxmu jina naħseb bħala ministru tas saħħa bil-fors kellu hands-on fuq dak li kon qed eh, fil-qasam tas saħħa Naturalment, rridu naraw eh, l-evoluzzjoni tal-situazzjoni, ta, ta ġifiri qablu kienem eh, it-tabib Farruġa, un-bat l-Konrad Mitzi,

u għax ħabib ta' Krisfern, jew kollega ta' Krisfern, jon kella fil-Krisfern, da' snin kolla, jena ma' najdlux xin il darba, nik jahu isma, em dal-medicini nieqsa, em da' servizz mux tajjeb, em dan nuqqasijiet gbar li għetibatu l-pazjenti, u nitkellem first hand jow, u naslu għal rizultat u naslu għal soluzjonijiet, u iva jena nemmen illi ħafna soluzjonijiet, is bi-dialogu, ma solvijomx billi inti tmur biz fil-medja u tittajjar li jon kella tmur fil-parlament u tibda toħloq toħlo. ekk ekkieġri, dak mu il-politika tijaj. Il-politika tijaj jien forsi ġili li segwejtni, tkellim kem il-darba, il-birax, il-birax. Il-birax l kelli press conference jiena fuq il badġit ta' s-saxħa. Eddak li kelli nejt mill bitu sal aħħar semmejt il-kontat tal-vitals, semmejt il-gvern, semmejt il-ministru ta' s u għed dak li kelli nejt u kif diġa għetlek jem noqqasijiet fis saxħa li mu miex Per eżempju, il-Mater Dei għet jereq. Għandek kull departiment fil-Mater Dei għet jereq. Jekk u għet jara bizbis l-emerġenza u dan starru kol il-Ministru Krisfer fil-Parlament l-ħar li tkellem, fej suppost intin edha fl-ewel si jasatej maksimum għaxi emerġenza, ġilli t-um fil-ħodu għadhom majtu Jekk Jek tħares biex ma l-emerġenzi, it it-tromalistija dawk il-pazjenti li kunu korrew u kisru saqajom, kisru l-hibbom, ħafna minnom anzjani, daw suppost jġu operati within one, two days minħabba il-fragilita taħħom, minħabba li età taħħom, minħabba l-periklu tal-istess kondizjoni, daw ġi li ġemat biex jiġu operati għalli xie s l-ortopedikse. Ma' dan xfej, U ma għandhomx fejn joperaw. Ej, ma għandhomx fejn joperaw, bejt minn satejju Għax jistaw joperaw pell-lejset. Flok pro... fil-klinik Ismani, ismani dak u punt tajab ħafna biri... li namlu estenzjoni. Li namlu estenzjoni għal-ħinijiet. Lellu mandek anki seniors tawar l-konsulenti. Aħna maħniċ neqsin miex surgeons. Aħna maħniċ l-infrastruttura għaddatata għal billi dan il-gvern ħalla fidejn il-profetizzazzjoni tal-isptar sal-luqa, barra kering rekku l-isptar ta' desh, għanna nuqqas ta' sptariħu li tan bżonn, bżon, iżzita fil-popolazzjoni. Il-poplu sar iktar konxu ta' saħtu għallar imura iktar servizzi. Imma memx lok fejn, jekk tal l-outpatients, ħames mit trokku l-jum, illu ġej l-outpatient blok, erba snin, inna u fil-budget, għat xejn. L-saxħa mentali, issue enormi. U ħafna drabi jiddispjaċini nejt, għaliex minna għal-gvern, xi drabi għidunna ma' xejn fuq il-saxħa mentali, fuq Monte Carmelo, fi' żmienkom, jina l-qoddim irrit nħares. Dan il-gvern ilu emmek il-fuq minn 12 il sena Dan il-gvern imissu ħaxsib illi konna saħħa mentali etbar ma' saħħa fizika. Kem bħala sbtar iħor, akut, is psychiatric unit li tant importanti, crisis intervention li tant importanti, għalix ħanij l Andrew. Jekk tam emerġenzi li diġa fil fis saxħa fizika, em emerġenzi fis saxħa mentali li salva l-ħajjitu kol permets u jekk ma jkollik xie rizorsu maħna d-dattat, jekk ma jkollik infra infrastruktura d-dattata, jino jon kella, iz-zieda li raw fil U fil-mart relatat ma la busta sustanzi u droga, huwa fenomenali fiż żazax Daw et jiġu trattati Monte Carmeli. Min arma nistħinejt, et nitfaw daw iż-żazax ta' nemmek bi problema kbira ta' drogi. F'ambjent li et ikissirom. Laqqa su postom dawk li jiġu trattati jem fil fattaħna konna rissaqna proposti għabell elezzjoni illi għandu jkunem sezzjoni għaddattata fej daw jiġu kurati. L-ambjent muwix ġust Ta' Monte Carmeli, inti biex tfiq mis li parti minnu għal Waħda, aħna niftaħru. Aħna konna tnajdu dal-ħodu, inti għandek passatemp partikolari, li għal ħares ma tagħmlux għaliex Għal-ħarrespazzi. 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 Għandi, għandi, uh, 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 ġveri, ġveri, Niftaħru bl-open spaces. In bl-open spaces. Jon kella puntiħor. Għaxa unnek jieta u biex nejt daw laffari. Nejdu li l-aħjar trattament tas saħħa mentali għal pazjenti huwa fil-komunita. Un um, mandikx mandiks risorsi umani. mandikx bizzejt psychiatrist, mandikx bizzejt psychologist, psychotherapist, social workers, occupational therapists, support workers. Basta nejdu, jon kella l-behavioral Disorders fit tfal l-autizmu, l-ADD, l-ADHD, dawma, serji, biex tamel appuntament, biex jarag fuq il-National Health System, services, t meta ta' t-fall l familjari ta'ħħom. Għonek għetni t fuq situazjonu, fejn muxkullħat kapaċi, iħallas fil-privat, għax biex tmur fil-privat, t-tilmi ta' euro. U metta ħna. Eżat, u ħna edin fil-politika. L-antana, illi ħna naslu, għand minnu l-aktar fil-bżon, minnu l-aktar vulnerabli, min ma jistax jimur fil-privat, kif daċe semmejt, u s-sistema taħna tanti overloaded illi l-lum tħuqqata. Tmur għan serġin, għandek zon operazzjoni, għajdlek għandek mal-introduzzjoni, għandek xur jow snin t Il-miner operations iġifiriftu, ċesta għaffar jizzar, kważi kważi intesew. Għax tant hemm xogħol illi mhux il miegħu u m'hemmx fej jisir illi prattikament hemm il-waiting time u l-waiting listem qed tisplodi fil radjoloġija eluf jistennew emma rajs sit scans ultrasound eluf. Fl-ortopedija mijiet jistennew. Jekk inti tara iġifieri il-Mater Day kif qed jaħdem għandek it-tobba il paramediċi in-nurses kulħadd burnt out, mhux bil-fors. Birsinhom barra, me meta kellna l-COVID, jew hekk alla ħares qatt importantissima. Jekk ikonna national disaster, jew għall ħares emergenza emerġenza nazzjonali. Ejdi, imma bistar wieħed kif sen laħsa soluzzjoni. Anticipajtni. Anticipajtni, anticipajtni, għax Jiena nista' lista ta' deficienzi fis sistemi differenti ma' tispiċċaqat. Per eżempju, jina nista' semmi kas ta', ta mar anzjana li din, ġifiri kontra kull prinċipju ta' saħħa bazik, u għetna li din t tiħu xawer ġosu la' risfel. Mela din mara, edha rikoverata. Biex tiħu xawer, Ovvijament għax is-sala ma kienx sala kif suppost, kellha tmur tinzel t ġifieri ja ngħidu li kellha xi ħaġa kontagious jew xi ħaġa li l-istatatiju. ġviri Untinkable dawn dawla affarijiet li jiġu. Imma x'se jagħmel? Il-Parti Nazzjonista fid-disajn għamel sptar ġdid. Fair ħafna fanfarra domtu da xej ma ġi fl-axar, issa, xser ikun il-paslim l partit nazjonista? Kikuj kun fil-ħar? Għadni rispondik ftit sekondi, pero xtaqt fil-bagġit jem, rinnovar il-rinnovar ta' swali l-Mater Dei u swali Monte Carmeli, jinn li għanna bżon sptariħor, fajizna u sptar ġdijt għas-saxħa mentali. U zgull li għamżon ta' rinnovar tas swali, kif għettejt inti, għandek per eżempju kuruturi swali, għandek makeshift words li kienu l-librerija il-kxina li saru words, meta mus-suppos kienu words, għallu xem, nuqqas no ta' ta' dinjeta li il-pazjent, għax memx privatezza, biex jamlu raffajt personali u sanitarji taħħom, dan tal-pazjenti għajdu l jisibu diffikulta, għal-ġkull mem bieċan ċirata t-separa, pazienti u pazienta minn oħra Tal-biza, il-ġidda. Il-ġidda t-tlaqna minn-Saint Lux minn-ħabba dal-maffarija. Broset, għax jienem ħedimt fil-fat, mem niftakar Saint Lux. Maħħa n il-kualita fil-saxħa edha tonqos u t-deterjora minn-ħabba dawn il-fatturi. Issa, star iħor, Saint Lukes seta serva kiku il-weda li suppost għamlu vitals, ju għal-agreement li suppost għamlu vitals, għax nibda vitals mal-gvern, meta ġew privatizzati saint Luke's Kering l li spartawdex, un steward li suppost għal ħajkun serju u ħajwetta l-oblik li għamil. kik għanna saint Luke's? Għarax il spalla u l piss kemjon, jon min fuq mater dej. Jistajkun li morru ġveri il-gvern, meta t-jati servizzi li l-privat. Ġeja li għadiki. Il-kliniks privati. Ija riżultat tal-fat li aħna il-National Health Service mux il u għalura tinżidu mal l spisa Proset. Bil-rispet kollu lejn. l l-industrija. Proset. -bi. Bil-rispet kollu u jena naqbel miegħek. Pero, parti minn min dal-effett dal u għu il-falliment tal-kontrat bejn il su stewards. Għalli dan il-falliment, il ħoloq falliment fl-infrastruttura adekwata li suppostanna fil-qasam ta' s-saxħa. Għalix St. Luke's baktar teatri, baktar spazju, baktar swali, baktar rizors uman. Immaġinat neħi, ċank kbir minn mater Per eżempju, il-medium stay. Dawk li kollom zon juqadu aktar l-isptar minħabba il recoverat taħħom, minħabba l għandhom zon aktar kura fit-tul. Immaġinat la dawk. U l materdej tħalli, tħalli, għalli ktar ta' kuti. Immagina kiku saint Luke's, ikollok erja fej siglu l-operazzjoni tal-ortopedija. Immaġina kem taqtaq tal-listi, kem hip replacement saktar jisiru, kem aktar isiru operazzjoni toħrajn mill-li tajdilu mandek snin tistenna. Il-privat, PPP nemmen fihom -um ma l-privat fil-saxħa, l madwar t madwar tmin sbtarijiet madwar malta jek mux aktar. Jekk ikunu serji mux palta fajt il stewards, imbil li outsourcing, il-gvern diġa iġtri sodot, per eżempju, fil-djar tal-anzjani, aħna, fil żmienna metta konna fil-gvern, konna namlu operazzjoni tal-oftalmologija, biex innaqsu l-listi tal-katarretti, konna namlu operazzjoni tal-ortopedija, biex innaqsu l-listi. U l-gvern ħafna drabi jinn negozja mal privat u l-prezzijiet ma jkunux bħal meta u imur direttament fil-privat. Il-gvern dajem ħajin negozja għax ħajamel iktar Eżatt, eżatt. Iġi nemmen ħafna fil-privat fil-qasam tas kif fil-kura primarja. Fejn tista tamel outsourcing u flok il-pazjenti juqodu jmorru l-outpatients, jahlu nofstanar. stanar, jihdu l-lif misċol, juqodu jamlu sijat jistennew morru bil pack dlanċ kellab anki bis-sġid biex juqodu bil-eda. It-traffiku li jem, ta' outsourcing jom, minna, aħna minna PPPs, fiz minna ta' suċess il-POYC. Mor rara l-lum minn fejti ġborom il-medicina, konti s-sibkju jiet ċentri ta' s ma' jisfiċċawat, il lum jinġabru il komen għaxu ma' pipi serji. U l-lum jekk nużaw aħna l-istariet privat b-mod serju, jekk aħna jekk nkunu fil-gvern skur għanna modelli ċari, pjani ċari, l-għallet il-privat, irrit jħorru ħokoll, anke f'dan il-qasam mediku, għax kontribiċi kontribixi anke l-ekonomija billi ħaddem aktar nis, billi kollok jobs ta' kwalità. Mux tal liek tal-li l-gvern manduċ kompetitur kontinu tal-privat fil-qasam ta' s-saxħa, iġir inti għandek tisfrutta il-privat mux bħal masar ma' fajta t stewards imma f'sens il-kwalità tollija f'dak li għu servizzu kura. Fuq il-medicine ġenerriċi t-insiċi s-saqsini u fuq il tal Mela, mela, meta niġu għal-formolariu tal gvern Zowċ aspet importantissimi. Għanibda bil-kura tal-kanċer. Bil-kura tal-kanċer. Mux ġust u għetta kemmil darba, kemm-il darba u mal-President ta' Malta u bil-permestiju għetnej dada. Mux ġust illu l-uffiċju tal-Komunitri ċesfant jieqpa ir responsabilta biex iġu trattati pazjenti bil-kanċer. Bira kontet nitkellem ma xaħat. Mu wix ġust. Għamilt kważi nitkellem ma persuna li trattament li jettiħu tal-kanċer jettiħdu mill-Community chest Fund. L-uf gbar, eġviri, l-uf gbar. Jena muxax għax minem. minnem. L-għu s il-sistema mux k kifiċjenti. il procurement jistaj il-ħafna ħjar. U għedt mandiċ kun tal-lap biex jinti tiħu l-kura. Leħaqek, jow inkella, għanna kuri ġodda innovativi u trattamenti li għet fl-Europa jintużaw fl-Europa b'suċċess. U mux jaslu ħarġa statistika fl-Unjoni Ewropea. L-axħar post edin ta' fl-użu ta' medicin innovativi u ġodda mbot speċjali fil-kanċer, Iwa l-poplu malti u dan meta miljoni morna ta' jnijom l-kontatturi privati biex ta' parsi l-isptarit meta l-maltin mux jafu jmexxu u jam ministra Ma l-ura wasal bżonn ta' tibdil fil-ministeru ta' sa jistaj jkun li l honor l Chris Fern moħu għiz biex jisir ma' nafxir tisi fil-Europa u mux għax ma dawn dawna problemi li Irridu jiġu solvuti minn ċaħat. kinti tkun miaw forsi għetti hote wara l-parlament. Ma tanċi jomur n-hote miaw. Jina, il-għele fil-sens li jina, nitkellem. Tara, ktar minn nizgur. Naraħ il-parlament. Naraħ il-parlament. Ujwa, whatever.

Eda, nista, nista, fil-dajat nirranġa, nirranġa u l-ministru fern għafum dan, daw għalet u għakirurgu bravu, intelligenti u jafxandu jamel. Ekku. E, jena kważi kważi naħseb u il illi kunem problemi u kol ta' prioritajiet. Mel inti meta għed t-finanzja u il-ministru tal-finanzi. Ma tarax verament fejnum għal-bżonnijiet? ma tarax fej għandek tindirizza, il-saxħa sessuali laqqa semmejt għandek. Għanna problema. Il-saxħa sessuali għanna problema kbira. Aħna etni leħddejna li għaddejna mill-pandemija tal-Covid u l baħnija għanna epidemija ġdida ta' marti t sessu sessualment ġowa pajizna li għanna rati allarmanti ta' HIV ta' hepatitis, ta' zid ta' ta', ta HPV, daw kolla virusis, li għedha ħallum pat gbir, fuq l-ekonomija fuq l-ekonomija relatata tamal l-infiq fi Jina smajt, u għawek najda b responsabiltaġ li mux smajt għaddit mi min minn ma jina smajt il-li biex jġu eżaminati nis fil-ġiju klinik edin id-dumu. U l-prinċipju fondamentali tal stds fil-moment li diagnosis. Early diagnosis. El diagnosis and prevention. Prevention. U education. Aħna Inti insomma ġej minnqasam edukattiv. Sejt meta smajt. U nammirak fil-qasam edukattiv onestament u d-diemek. Għan l-investiment fis-saħħa sesswali f'dik li edukazzjoni għat ma kien ta' livell ġewwa pajjiżna u qed imbagħtu l-konsegwenzi. Mura rem barra kemm jużaw protezzjoni iż-żagħ tagħna. Mura rem barra kemm għandhom dwar kif jittieħdu l mar, għax inti l-ewwel arfin huwa kif jittieħ. U barra kif qed ħafna minn dal mart fl-ewwel ġimgħa jew ma jtik sintomi. Iġi inti qiegħed ixxerret il-mart għax min tħox U flok infettajt wieħed, infettajt ngħid li jetaw dawk it-tlieta erba' ħamsa se. Iġifieri serja problema kbira li qed tħalli impatt fuq il-mart kif jixterġgħu pajjiżna u anki fuq dik ta' semmejta fuq kemm ikun hemm min fi għax ta' ħafna minnhom trid. Mijiet ta' euro biex tikkurhom dal-mart. Nafli li dit tema dejjek li se nkellmek. Ma ta' għadni. Naf li ma tafxini. Imma kien hemm dik il-kwistjoni tal-famuża tat-telefonati tal-ċertifikati. Dina ħarġet il-Council Eh, ma, ma, ma sabx, ma sabx, <coughs> ki jama, x, ma kienx formulazzja eh, u. Laffarit, sa' inti għandek konforti il saru kif kellu misiru? Palla tabib? Le, jiena għandi komfort għalix kienem manipolazzjoni f'dik il-situazzjoni, manipolazzjoni illi jiena kont eh, fil-fishing tal-ċentru? Tal ta' situazzjoni fej ġewwa għal, għal mottivi partikolari. Menxal fej fejn ċaraħafna, ħafna, imma l motivi kienu ovvi, anzi kienu motivi ftit krudili, jekk inti tħares lej tabib meta jkun għaddej U naħseb illi jina kont. E, Enti kont vittma? Da, da l-nifsi vittma, jgħak kelma estrema. Jina naħseb kont ċaħat illi beda ġewwa rajja xaħat. Għabli ktar mewihet jaf kienem tnejt li ta' erba ħamsa. Anyway. Ġinti għattajt kienem konspirisi tiris biex jgħabduk u jisalbuk. Le jiena jien naħseb li, li, li dik hija ċara sitwazzjoni għax tobbaw ħafna jipprattikaw għal fejn Stephen Spiteri. I was, I was there, u bizzi, uč, e, dav, fit, li għandi pratika bizi, jafu li jiena eh, ma noqgħodx moħħni f'da t-tentu fiet, li li. Però dak il-każ Andrew huwa li huwa każ illi qort iddeċidiet, huwa każ li jiena mort mhux sexin waħda tnejt li terba l-Medical Council, li jena mhux ma' mort ma'

jina hana... yri... fil... u t-tnejn. Naxsepp jirrifletti, fil-fat jirrifletti fil prattika t-tijaj. Pero emdin il-narrativa, mux jett najt s-salik, ma general ġenra, din il-narrativa embara li t-tobba, mux jett najt t-tobba tal-familja biex se mank l-specialist biex jamlu ċertifikati, per eżempju, ta' xol, daw l-ċertifikati biex juħorġu fuq il-boards u jgħu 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 l jgħu li jgħu Mela, l ewwel net, iċ-ċertifikazzjonijiet huma parti minn xogħolna bħal huma xogħol f'avukat, f'perit, f'professjonisti oħrajn, f'edukaturi, ġifieri aħna. U jekk ma jsirux kif suppost u għat Jekk ma jsirux kif suppost, l-ewwel net l-gravità tas-sitwazzjoni, tittara il pista ta' dawk iċ-ċertifikati. Ix ġurnata waħda tax xogħol sik u per tliet per pereżempju, għaliex inti ħafna employers ħafna employers, inkluż per eżempju teachers. Ma mandom x-tobba ta' xoll li jġu għaw ċertu kumpanijie. Għafna kumpanijie e, fil-fat. Ezzat, għax mis sostenibli Illi għafna minnom dej li laj onas, jow tobba tal-familja, jow kella tobba fil-health centers, illi daw meta jkunu bxie forma ta' martu ma' jifilħu xe morru għax xoll, jinnaf għamet t-teacher, tajd li għandi migraine. Ma nistax u man ma nistax u tħol frasa di nejdi la iva uxveru, uxle, u xveru u xle, irri tukunem fiduċja bej il-tabib u l-pazjent illi aħna nirrelataw u b professjonali u rridu nemmnu. Jien jistajġi xaħat jitkawġ b'daru għaj, maj, maj, u jkwaqt jitħabija u jina nemnu għax għandu e, il postċer kif tkun, iġi naħseb eja e, nevalwaw di sitwazzjoni u morru għal-relazzjoni bej tobba imma f'kull professjoni, bej tabib u l-pazjent illi kunem ċertu onesta bejnietu, muxek. Andek Għandek komfort fil-Partit Nazjonalista li jista jkun gvern alternativ? Le, jina nemmen il partit Nazjonalista jista jkun gvern alternativ. E, naturalment, bħal e, kull partit, rridu nevolvu aktar għalix nemmen il bħala partit e, aktar, illi partit, e, imbżon, il-li inkomplu nevolvu u jista' jkun li meta inkomplu nevolvu u waslu l ċar li nis nemmen, nemmen u l-kolli nejda minn arħabi il-li xidrabi l-Partit Nazjonista mandux komunikat ċar mal l-elettorat barra u dan edri rifletti ħafna anki meta tara s sondagġi għandek ħafna nis illi ma jridux il lejber pero jipparkjaw ruħom ma jidux għant il-partit jina f'dal moment fej dal-krizijiet, f'tad-difikultaj. Nistenna li. Nistenna li sondaċi kunu ħafni ktar differenti. Jina, neringrazzjak, onorevoli spiċer, grazzi ħafna tal-kordialita tijak, jina unni ftit għawnek, pero un bat għandi minna u ftit sekondi u għara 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 ftit reklami l-Klint Flores. Un għandi l-Ministru tal-Edukazzjoni u sent kelmu fuq l-ambient, sent kelmu fuq saħmen tal-ġifiri, ħafna diskussjoni ta' temi li għaddi jimpalissa. Pa' Andrew Atsapardi on RTK 103. Andrew Azzopardi on RTK 103. Il-diskussjoni <laughs> tkompli mija il lil Clint Azzopardi Flores. <laughs> Inti għedt tużel Azzopardi Imqareb.

U le, dakka jena kont reġistrajtu l-Belgium, għatma reġistrajtu Malta. Bix t reġistraħ, dak, it-kellena ma' rekords, l for E jekk il-sistema ħatibqa' ek. Jena lija, għandu ikonem, mill-li naħseb jena, Andrew, profs, Andrew, xiex neċnajjat l għax, all right. Zom xorta b'ajt bletika tal-protokolli tal-Belgium jekk jek aħna l-ballot papers mhux ħajkunu printjati randomly. Ovjament, bil-kwistjoni ta' kifin il-lum, tkun edha ta' tip ximot mux vantagġ, ta' imma il mod ta' wirt on a national level għandek. Per eżempju il-David, ta' u Peter Aġus, da' għar, għaxġak għandek, min minn jgħat jivvota l-Partit Nazjonalista, se jisib diffikulta' jow, jistajn jista jinqabad fi diffikultà difkulta il ta' fuq l stand kem Peter u kem David, u okay. oh David, David. u <laughs> <a Ritrati, maji. laughs> David, le, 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 u għandhom, oh, u oh, għandhom <laughs> kopja, u oh, għalli, għalli ħanaqtaħilek David ta' għetlu <laughs> x għalli l-autur, derina ġus, għalli għan iqdbilom il-vot għal-David Aġjus. Għetla għinti għamela inti. Jafu, kien imma inti klintat sopar di Flores li jgħatti kandida ruħek għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Għadni minix kandida. Uffiċjalment. Għetni konsidra Għadnek mandiġ? Għadne l-atfajta u għadne xe. Le għadne ma tfajtiġ. Jowja li jridu. Mela, fadal l-uffiċjali, l-aspet uffiċjali. Għadnek nomina, fenomena, referenzi, approvok. Pero għadni ma mħilċe minn dan, għadne nekonsidra konsideraw kollu. Enti ekonomista? Ekku. Kontent bl-ekonomija maltija? Il-blandament ekonomiku, Iva. Ma mish ma ma fit-toroq, ma Bil-management ta' ċertu affarijiet li jistgħu jsiru aħjar, xi kultant naħseb li jistgħu jsiru aħjar. ma indur fit-toroq, qed ma il-bibien u naħseb illi hemm realtajiet illi ma illi ma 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 anke ma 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 tajd li, jekk per eżempju tin ninġi black eżempju għandek, dawk il-lower middle income earners illi kienu qed jiġu għaffetwaċi ħafna. Mela, inti għandek dawk edin fuq il li għedin fuq il-minimum wage u għedin fuq threshold daċxej şey, okay. u għalam il-minimum wage illi kunu entitled, per eżempju, għal soċjali, din netkelmu għaffarit ta' housing, għaffarit ta' sussidi, un bat għandek uħrajn, mfasċa, illi huma ma ftit aktar il-fuq minna. Alright. Allura jitilfu dawk il-benefiċċji li qegħdin nitkellmu fuq. Per eżempju tal-housing u li qegħdin nitkellmu, ġifieri li ma tkunx ġew. Ma tkunx il Illimbagħad inti meta tiġi biex tagħmel jew jinqalek xi ħaġa unexpectedly teffet U teffet wak per eżempju naf jekk marlek per eżempju xi white goods, xi fridge, isibuha daqsxejn naqra daqsxejn aktar diffiċli. F'kuntest illi l-inflazzjoni it crippled mux just the European economy, iġveri di global economies, minnħabba l-fat, illi kallek dak il-xok tal-enerġija. Iġveri, f'dak il-kontest, inti ma t-għandek dik l-inflazzjoni, il-nis, bl-Inglisi, lek, shrinking l income pockets. ċinti dajem l-adjustament jem tihdu sena għara ġifir, jekk inti il-prezzi tolew dik is sena inti il sena ta' għara ħati jihdu l f'dak il-kontesta likwidita, likwidità, il-flus, fl-idej, in nistaffet u dikija li jibda jinxiflek il-likwidita u nistibda t tweġġa l pockets staħħa. Għad mill argumenti li għet l-Union zija li fċerta kategoriji, fil-fat il-UHM, General Workers Union u entitaj toħrajn marrit kelmu, talbu biex jitkelmu mal-Prem Għandek min il-kola se tkun intaxxata. Xinu dak l-argument? Xet iġremen? mela mux vera t-tina, mela t-jajt u kemmi. Ema fil-verita, un il-gvern se jintaxxak fuqa, għallura fil-verita, meta t-taħdem il-kola suppostuħu in-konsiderazzjoni ta' dan. Jena safejna fjena l-motta kif ħatkun maħduma illi miex intaxxata ġifiri bil kontrafimta fimta, anki fil-kustjoni ta' iż-żida tal-anomalija tal-pensjonijiet ta' qabel ta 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 il-1962, il li dik hija importanti li n-nisu kol kif mua. qabel dik kienet i e second 70-30 approach il li dik ma kienu xieħdu għakolla mill-pensjonanti, minnħabba l-fat li kienet il kienu jieħdu kem t-izdit il-paga un bat jieħdu differenza ta fil-kola. Issa dik ġiet indirizzata anki f'dil kwistjoni, jien naħseb li l taċċar, jien naħseb li l-istimolu għandu jkun b'mod li l-gvern jati, għax normalment, ovvjament, l għannet għanned dan u li anke kalla kwistjoni jitfej l-gvern ħajkun nefaq b'mod li għet jindirizza situazzjoni tal-kontest tal-lum. il-kontest tal-lum xkien jirikjedi, f'kontest li għandek l-Europa problemi gbar. Dawlu għandek il-kwessjoni ta' li il-dawlu l-ilma u l-fuel dik Dikija l-kredu fl-ekonomija ta' biex inti l-konsumatori kun ista' pjana u jibqa' jomfo u l investitor privat jibqa' ipjana u jibqa' jinvesti biex U anke ovvjament, kabbar il-jobs iġviri il-xol fil-settur privat. Issa, il-gvern, samhaw, Aħna minn fejet jiġu dawk il-flus. Mhux meta jinġabru t-taxxi. Taxxi vera. Issa qed ngħidlek, jiġifieri inti jekk il-gvern tak, dik hemm tendenza li għandek dik li tissejjaħ marġin il-propensi to consume fl-ekonomija. Ma l-inti meta qed ittija lin-nies li qegħdin fil-brackets ta' li bdejt nsemmilek ta' li jaqlaw l-inqas, inti ħatifimni x'inti fis-social well-being tagħmlu għadin. U fdik il-faxxa ta' qabel, اش فيري الفو اما شورت وحده ريدون فؤ. متى انت بريزون بيو اورو؟ داك الاورو تينتفع ديساين كوازي في المية تيا. اش فيري التندنسة اللي انت تكون سماخ هي إيه اكبر من متى تيا اللي شهادتي للانكومتية هو يكبرش التندنسة تيا اللي ما يكون سماخ. اوبيومنت كيف تحضر من الاكونومي عندك jek inti nfaqtum fej tinġabar vat, xa u jek inti ovjament, jek jgħet t-kompli taħdimu taħla l-flus għandek il-bollax tinġabar u għandek il-taxx tinġabar u Issa, jien naħseb illi il-motta kif il-management il-gvern illi il-target jaċertu faċex, naħseb illi ġab naqra stabilta fil-kwistjoni li t-tala naqra ktar il-fuq il-dawk illi li fil ħollin l U dik kienet importanti naħseb. Għax fil-kontest li għetnejdu tal-inflazzjoni, għandek problema kbira u mhux problema maltija, hija problema Ewropea, u naħseb anke l-Unjoni Ewropea tittaraf s-tamal fuqa din, ġifir għal-kem f-kontest mm. li għedha t-istabilizza ġifir eh, l-għolli tal-ħajja fl-Ewropa. Jina mort uh, dil-ġimma, fil-fat kont, kont missi -de mill demil president tal-Parlament Ewropew fl ma kollegi tiegħi, u l ma diversi membri parlamentari Ewropej, u t u tajna ma Dr. Metzola, u kol nisalmila però nibda ngħid ma daqs dai sub bubble hemm, għosni, bdejt inħossni sub bubble. Čveri, min se jgħix hemmhekk għal żmien se jibda jinsa, hemm ċans kbir, jirriskja, jinsa x'hemm, u l-infiq li hemm, l-infiq biex ħaddem il-magna burokratika, ġifier anki anke fuq l-axers, ġifieri, f'kurtur biex mor minn poq biex id hekk ix-xelluk jew lemin. Issibke mal-laħalaqa xerżu mbagħad, ġifieri naqgħu. Kbir il-parlament. il-parlament. Imma mhux mhux tintilef. Imma imma l-istrutturi u ma naf forsi hemm ma Imma li qed ngħid jien li Ara, jien kont f'nofsom, kont fil-kunz, ara bdejt. fil-Parlament Ewropew, bdejt bħala stagjership, ġiviri internship. Ġiviri jena mortemmek, kif ta' finti, ġiviri tlajt Brussel, tlajt Marej, ma tlajx ma konċet naħdem, għansi kelli ġob tiegħi full time Malta, tlaqtu u għamilt isu minn Ottubru tal-2013 sa awis sa salulju 2014 il-Parlament Ewropew ma deta bela balda kienu selmina okay. minna unekku kol. U emmek bdejt nifem il-mot ta' kif tejt inti tal babel Iġiviri, eħe, minn joħra. Eħe, jiexu u Meta tmur il, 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 il konsil li il konsil li huwa l-istituzzjoni l-oħra li u ukoll jgħixu ġoba bil-differenti, u l-Kummissjoni Ewropea u l-European External Election Service, ġviri aħna kif biex nispjegaw għal nies għandek il-Kunsil u l-Parlament li jillegisla, u għandek il-Kummissjoni Ewropea li toħroġ bil-proposti. Anke l-Kummissjoni Ewropea innifisa, in-nies u dawk li ħadmu hemmhekk, hemm ukoll

Il-Majtim bdew jiffvotaw u dan kollu. il referendum li kien uża bħala model tal-integration, ta' self-determination li kienu interpretaw ta' kif iżmien kell-partit Nazzjonalista l-istess, ta' dumminto, jiġri l-istess ħaġa kien hemm. Ma kien xej differenti. M'imdaw jagħmlu ċuċċjata kollha. Ħuċċata xorta 2ċċata daqq! ċuċċata, jiena kien dak iż inna kien, da' Ma Jien dak iż-żmien kont qed nistudja l-ekonomija. Jien kont għaw Malta, Malta jiena kont dak iż u kien ikolli ħafna argumenti ma' Dr. Santa x'ma kontx nifmu dak iż-żmien. Illi b'mod ekonomiku għal kem ħafna um, xi bħala tranzizzjoni, xorta kont nemmel li bħala suq komuni stajna aħna immor aħjar. U fil-fatt naħseb illi bħala suq komuni U bħala anke b'mod ekonomiku kien hemm setturi li morna ħjar u kien hemm setturi li ovvjament inqatlu. Issa. Jiena dak iż-żmien b’mod ekonomiku. Il jiena li l-Unjoni Ewropea kienet blok ekonomiku li ġie biex jinqasam il-ġid bejn pajjiżi biex jieqfu l-gwerer. U dak iż il-doktor Sant ma kontx nifhmu meta kien jgħidli li hemm affarijiet li huma immodellati għal pajjiżi kbar. Meta mort naħdem ġol l-istituzzjonijiet emmek interazzjoni l-ħin kollu, jien personalment, personalment, ġej ċettiku fuqom il-motta kif jahdmu, il-modus operandi taħħom huwa kompletament. Għaxinti membru parlamentari Ewropew? Għaxinti inti, trid bil-fors nismin minn ġewa biex jahzbu differenti, jiena meta ġej ta' punta ta' mbaxxatur tal-Komitatu l-Politika ta' Sigurtat tal ewropea Ewropej, kienem rezistenza kbira minnaħa tal Nistana, nistana Kien Kienem, kienem. Għandha xinejta il-tagline. Ma, la... ma kienem rezistenza għax kont l ewwel wieħed barra il-Ministeru tal-Affari Barranin. Għax dak iż-żmien kien jintazel meta kienem jena il ministeru tal-Affari Ewropej. U li kollok ekonomista rawa illi ma kellux xie dik l-esperienza fil-diplomazija per se tradizjonali rawa differenti. Issa jinkont nara laffarid mod differenti anke minna min l ekonomija Għax ftit qabel kelli l-opportunità illi naħdem bħala budget ta' xe u kont mis-sejt il-budget lines kolla ovvja kif taħdem l-Unjoni Ewropea. Allora ovvjament inti bil-Fort Street nis minn ġewwa li jaraw mod differenti mhux li tkun xettiku li tkun distruttiv radikali, imma li jekk kemm affarijiet li huma differenti, Mandek xaħġa. Fej, taqbel ma kollox? Ġen ti għal-kem, naturalment, għet nif-meksew, għet nam-eftit perifrazing għaw. Ġen ti għal-kem, għet isma, uwa, uwa, għet għet li għet għet ħafna għet għet bżonna. għet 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 il għet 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 għet

Ma najdek għalix Għax il-Parlament Ewropew fejn il-nis il 700 u, u ma nafx kem u ma membri eletti direttament min nis, jien min minn nis, għallura ma il-komfort inħossijin, il-komfort il-li għandom minn nis maħħom, għalek jamlu l-arja l-Kunsil, għax kikul Kunsil ma jgħamilx l-arja, għax jafli il-membri parlamentari u għarra ta' Ma min li

tajjeb. Imma mbaħt, tispaħt, u għalek mbaħt jamlu l-għari jibbuli għawkom? Jena naħseb, jiena. L-analizi jena Jiena naħseb illi għandek bieċa mill-analizi tajba. U l-ohra U le, naqrin as tajba. Tidali politiku għenta. Għanajd l-kalix. Għanajd l-kalix. Għax il-konsil fi realtà u għal-konsil tal-ministri. U għandek mbaħt l ħalija il li Ewropew li hija xorta eletti jiġifieri huma n-nies li jirrappreżentaw huma eletti min-nies. Ma ħadd ma l-min li li fil konsil tal-Ministri il-min nagħmlu. ħafna min-nies ma jafux il-Kunsill, ħafna min-nies jafu l-Parlament. Ma il-Kunsill, pereżempju, konsil dik kummissjoni Ewropea. il-kwistjoni. Tal-Ministri jeħel. Ma il dan ħarsu l-isfel li l-parlament minn l-fat li għandek kwistjoni jemmek fej l-parlament europeu kultant jintuza bħala platform fej l-argumenti li jisiru ikunu argumenti li mumiex ċkultant pragmatiġi u fatwali. Ġviri li jinti niftakar darba li l-Elena Dalli kienem xaħat minn parlament europeu għat il hearing taħħa u saqsija ċset għamel jekk ikunem raġel li jibdel li mor jibdel s sessualità biex biex jieħu l-benefiċċji ta' mara. Hija assurdità illi inti tassumi illi li bniedem ħajkun qed jagħmel xi ħaġa bħal dik, issa xi walk in the park għalta għalta di walk in the park. Isiru argumenti li tibda tgħid imma ħafna nies forsi

Illi li tafaw l-Unjoni Ewropea u għetibatu ħafna minnom. Mela, u anki tal-Konsil tal-Ministri, il-Ministri ma jiġux ma eletti, jekk aħna għanna l-lin borċ mar waqt il-laq tal-Ministri tal-Foreign Affairs, aħna l leġġejniħx biex jkun fuq il-Konsil tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea, ġew biex kun deputat fil-raba distret, fil-axar distret, fil-seba distret xikun. Iġveri, differenti li kissaxa tal-MPs, jgħawis akbar jekk ridu l-arja mod ta' jgħidu. il-konsill għandu saħħikbar, għandu per eżempju fejjiet xlu laffarijiet ta'. Ta' belim ma mal-fat li Roberta Mezzola poġġiet il-parlament fil-fil-fil-fuk fuq livell aħjar, fuq livell aktar vizibli. Li hemm kompetenzi fejn naqbel li Iva ma hemm kompetenzi li they stepped out of the remit fejtu l-affarijiet barranin. Dak mhux ir-rajt. Ma kellix mortu ħobi dej Zelenski? mhux rimit ta' il-Parlament Ewropew. Inti f'dan dal tip jisir bil-kem, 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 ma nibdix nota illi għandek ċerta simpatija li dak li għamlu r-Russi. Le, dak għalitu Sandra Gawċi li għahjar jirrepjawni f-Rashin Flag. Tibta dil-ġemma, għahja jirrepjawni Russa. Jena ħana ċara, għatta f Ma rajtix ta' Sandra Gawċi. Mela jena, mela jena, mela jena, mela jena, mela jena, mela jena, Għaxina ġejm il-kamp diplomatiku. Le, le, mux jtnejd l-ek, il-konklużjoni tijag. Għatta fil-podcast, ma nafx nistax xin sa' ħabib tijaj, ġommalija, u spiegħajtilu u għattilu. Minna t-let si għadin fil-podcast. Mela, f'dak il-podcast jina illi l-Unjoni Ewropea, per eżempju il-President tal-Kommissjoni Ewropea, ma kella għatt toħroċ mill-framework taħħa tal baranin. Kienet isa ġlida ta' min sejder l-iktar. Mela, il-witch, il-witch, min uwa, fil affarijiet barranin. uwa il reprezentant Oli o Seb Borel, forse ħafna min nisma jafux minu. Li qabel kienem Federica Mogherini qablu. Mela, Federica Mogherini għamlet xoll brillanti għalija bħala persona fejtħu l affari ta' diplomazija li ħadmet ħafna kemm wara biex ikunem bil, specialment anke fuq affarijiet illi illi anke an an fl affarijiet tal-Kosovo. E Iġifieri i ħadmet ħafna fuq affarijiet ta' diplomazija. Ġara sure. ġiet Ursula von der Leyen bħala President, ġiet in the picture Fil is sat, Gaza, amlet haja. u ħadfet kollox taħt idea. Fil-kwistjoni tissa ta' Iżrael u Gaza għamlet l-istess ħaġa mar qed u issa anke l-Franċiżi, inklus Franċiżi mill-kamp ta' Macron u anke uh, French lawmakers, għalula xandek x'taqsam int mal-Foreign Affairs, ma tal-Foreign Affairs id-direzzjoni joħoda il reprezentantu li Josep Borrell mil-kapitali, ġvir għedin nejdu fil-kastana minn Belt Valletta u fil-kasta, ovvjament, Franza għandek il-Pariġi. Issa, jiena il kwistjoni ma kienic il-li jiena favori ir russi jiena r-Russi meta

kontest storiku ta' fej il-Krimea u fej kienet ma' kienċi krimija u xġara minn dak il-Krimea. Dak għan ikita kuxċċef u ħafna mill-affarijiet storiċi. Storiċi interesanti. Tittat t storiku, emma. U inti bħal akademiku tal-limni iktaraw. Dil-gwera, ija i bazata fuq s-fond Ma kellom eru si jenvadu l ukranija Le, ma kellom si jenvadu Le, ma kellom mill mill Le, le, ma kellom xie. Il-krimija tal-Ukranja u tal Russija? Mela, storikament kif tara mek Kienet tal Russija u għatakha Nikita Kuxxef iġviri, aw qabel kienet u kol Ankan il torok Imma storikament kienet issa Fizmin l-Unjoni Sovjetika iġviri, fin 1950s Bazikament, peress li territorju kien sovjetiku, xorta kienet jisax etta mal-Unjoni mal Sovjetika, meta umbat wa mal-wqata l-Komunizmu l krimeja baqet ma l-Ukrajina, li il-President Putin għatma ċetta l-fat ta' li dawk l-artijiet spiċċaw ant l-Ukrajina. Meta u kien jemmen li nasab si storikament kienu taħħon. Issa jiemux xan itħol fil-kustjoni. U perikolus Putin? Ovvijat, għatta fil-ktib jiena li li. Tantu wa għara l Le, u għattan kif podcast għabel, tantu perikolus, illi meta mort l istazzjon tal-istat u għatt illi Putin għadu in-kontrol, meta kollu kustjoni tal-Wagner, għaxem me kuqafna u għassamena illi prigogġin in-atel, għax fit t-tawis Isna ġejt ibbanjati jena mill-li l opinjoni tijaj fuq dal-affarijiet. Fuq li stazzjon? Fuq l stazzjon. Nazjonal Malta. għamlu protest il-Partit Nazjonalista fuq illi jena, ovvijament, għatta affarijiet għax kont fissetta television ħaxi vantagġi. Meta jena għazbis jien kandidat kif għat l-ekġi dik li l PBS għadu jgħatu kas. Ma mux soft il-PBS. Ma ma fimni, jek għandek il-ment bil forst Il-problema mux il-PBS, il-problema l-autorita ta' xandi li laqed dak l-ment u nasib il-li fil-kas tijaj fil konfront għam l-ċensura. Il-li ma ta' titkellem maħbib tijaj li għedin Venice Commission u għanke Council of Europe, il-li għatand il-kontat tijaj mekka xaħna pala komitat kona moru Strasburgu, għalu li literalment ċensura. Ma <susurra> najdu l-oċċenitajiet nistaw mish problema. Ċensura. l u l-asnaf xineħu. Ċensura. Ma bħad biex kollok opinjoni fuq foreign affairs, ġejt. Imma jena għallu anki kif dak l-ment, illi l-opinjoni tijaj, jena nistax nati issa dik l-opinjoni xin ekonomista. Ġveri, il-kontest li jena anke. Konti l-om xin daħlux? Le, ma nistax, xina anke, ovvjament li le, jena t kbattelo mitra biex, u kienet publika, biex jitun il-kriteri ta' kif jazlu illi jessess dal l-affariet, u għadu u li bitra li batuli lura l ħafna kapitli mill-Kostituzjoni, illi kont rajto u mux problema, imma il kwistjoni kalla tkun, għawnek, f'dal kas, illi jekk inti il-reason, inti di għandat kun illi li trasparenza jekk inti għandek indipendenti, inti tritt tkattar il-fiduċa f'dik l-istituzzjoni. Se li inti li li ntisma' sma jiena manamili x-publikax inxekkel l-indipendenza tal-istituzzjoni. ġifieri inti x xogħol t li qed tagħmlu. Għandi l aħħar l aħħar Għadda, għadda, da għadda, għadda, tista' toħroġ, toħroġ bil-flying. Ma, melux, melux. Esmani, unu li għattejt li għek, għax li fil-program ti għu għadju għat-flying car. Oh, xux, xux, il Mela, u għem xi rba ħa ta' kom u ta' biex iġu, għajdu mort mort Ta' ġomma li għab kollox mort. Ma' ġomma li ta' għdeja. Le nċajta. Mela, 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 kien soft ta' mela, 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 f assoċazzjoni, l mda ma' importax, najda, ma' se sevalax għalla publikament. Kombinazzjoni fil-podcast ta' Għal, illi Malta ta' 20 sena ilu, l-lum il-ġurnata, bdal 20 sena, Malta zbiħet, fħafna postijiet, ma' t-maġi kullum kintobi ma' fħafna postijiet Malta zbiħet. Inti taħseb li Malta zbiħet, ambientalment. Jien ma' segwejċ għal,

Għakke m-merjas fej kriħu. Aħkħarti bormla. Le, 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 le. bormla belt, valletta, għandekke. Għazabban, l-fguħla. Jiena. Għawdex. Jiena, ħankun onest mjek. Jiena fej idħoll antik Fej restawraw. sabiħ. Fej imbjena l-ġdijt. Fej imbena l-ġdijt, estetikament. Jiena lija hemm ħafna minnu ma jogħġobniex. Jiena nirrid. ma juġobniċu. Grazzi ħafna. Klint qatt sopar. Inti tittamil għal reklam. Iva, lele, mela, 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 mela. Dan klint qatt Flores, kellu

Update. RTK 103. Xerona debono bl-agġornament tal-axra. Deputat nazjonalista Stephen Spiteri insista li l-kastijaw fejnġi għallegat li firma ċertifikat mediku minar ma kien jara l-pazjent u kasmalu. Meta kien għet jitkellem waqt il programm Android partjon 103, Spiteri staqli fil-kastijaw ġem warajħu la buħ meta kien ma kienx l-unika tabib li għadhem fil-qasam primarju. U għall il-fiduċja bejn it-tabib u l-pazjenti kruċjali fil-qasam mediku fejn il-professjonisti irrit fuq dak li jajlu l-pazjent. Raġel ta' 69 sena ndarab mod gravi wara li waqqa madwar sular minn fuq sellum f'residenza privata fi żejtun. L-inċident seħ il l-ħabta ta' nofsinhar f'residenza fi triq il-qadi. Ir-raġel li huwa miżejtun ittieħed l-isptar Mater Dei fejn aktar tard kien ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-inkjesta titmexxa mill-Maġistrat Joseph Gatt il-Pulizija dija bl-investigazzjonijiet tagħha fuq dan il-każ. Meta l-ġimma kompli tinsema' l-kawza li Gordon Manche fetaħ kontra satirist Daniel Xwirhep, il prosekuzjoni zidet -akku akkuż oħra mażewċ akkużi li kien akkużat bihom Daniel Xwireb, dik li insulenta l-Manche u li għamel użu ħazin ta' apparat elektronikum. Tillet akkuza li tesset izdit għada miex marufa bil-kasi kun deferit għall ewel ta' marzu 2024. L-avukati Michael Kamilleri u Cedric Mifsud li għati rapprezentaw l-xwireb fakru li ġimatejn biss għabel l-xwireb kien akkuzat il-gvern ressa għabbot ta' liġi li kien jiproponi tibdil fil-liġi sabiex tkun protetta l-espressjoni artistika u sabiex il-sistema tal-ġustizja kriminali ma t-intużax biex tkun medda din l-espressjoni. l-gvern għal-ressa din il liġi biex espressjoni artistika, satirika u komika, il-prosekuzzjoni influk għazlet li it-tillet it akkuza fil-konfront ta' xwireb. U mis-xena internazjonali tankijiet ta' Izrael jinsabu barra l-isptarijiet ta' Gaza fil-35 jum ta' gwerra nar il l forsi izraeljani kienu rib sbtarijiet jaw lenin ta' Gaza u kienem rapporti ta' sklużjoni ġewa jew rib ta' homa il-ġurnata. L-Izrael repetutament akkuza li l-Hamas li to' opera min taħt l-sbtal għal-xifa l-Hamas dejjem ċaħat. Filmati jiet juri marat i li la' nifisa fil għal-rantizi fil-belt sa' Gaza fej sosnit li l-sbtar ta' tfal kien qed jiġi assedjat mit-tankijiet l-għalulom biex li tribunali Plaħmar wissa li l-isptarijiet fit-Tramuntana ta' Gaza laħqu punt kritiku li qed riskjaw il-ħajja ta' eluf ta' nies. Dak kien kollox għalissa aktar aħbarijiet -ah kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż fuq newsbook.com.mt. RTK 103 Weather Check. It-tempa l-lum ftit imsaħħa bir moderat mill-punent li jsir moderat għal ftit qawwi mill-punent majistru, viżibilità se tkun tajba, baħra ħafifa l-moderat li jsir moderat imbagħad ftit li xejn li jsir baxx mill-punent majistru. It-temperatura tal-baħar 25 grad ilola temperatura l-lum titla l-23 grad Celsius lanqas tidal għal 17-il grad waqt li l-indiċi u we se jkun tlieta. RTK 103 Weather Check. Baby and Kids by Home Trends, San Juan. Designed to love you and your little ones. Bye. Andrew Atsapardi on RTK 103. Jina nilqakom għal din il-parti tal-program issa għan jitkelmu dwar tema li ħafna nis jitkelmu fuqa, ħafna nis u mawaddejn bil-ħajja taħħom. Melux kelli kelli komment, majna komment li Malta dawla ħroċin sena zbieħet u jina dak il-ħin ma nafx konġ bil-edha fuq jew konġ bil-edha e, mal-art, imma ħassejt li e, e, jgħat naħseb il pjaneta uħra. E, bix niddiskutu diskutu bix nid nifem, għax forsi na ma' e, mi għaj fil-studio għandi żewġ kollegi, għandi l-Astrid Vella li għal-koordinator e, ta' fl e, l-ambjent ta' Astrid il-għal-snintual taħdem f'dan l-settur tal-ambjent, u għandi u koll il-Michael Bonnell, l-għol darba li nil-taqaw sa fejna michael li għu għal-President tal estate Agents Section tal-MDA tal-Mota Development tal-Mota Developers Association u għu membru tal-Property Mota prawek jgħat ma nafx fil-għol tijak, fil-kappell tijak, insomma, fil-esperienzi tijak. Kina nishtiq niprofaw naqbdu l-Michael Stefala, nitlop il-

ma tistax tajt li kriħet. Għalfej, fl-imsi. Nista għandi opinjoni. Nimmi l-opinjoni tiegħek? ma fejk. Ġirinti, ma t-murx ta' s l gżira ma ta' diġ mil-gura għal ma ta' diġ minn ċerta periferiji bħal, per eżempju, il-naħat tal-Marsa, bil-spet kollu, ta' ġviri, mux etnaj dawk il-postit kollu, dawk il-postit kerranjo. L-akseppi, ma sa' jistaj, ma nafx, ġviri. Ma nti kif t-iġti tara s-sliem għal-sanġija, bħal kienu 30-40 senilu, Ja kif malu, huma id Ġifieri d-dinja qed tkompli tavvanza, orajt naqblu li hemm ċertu sviluppi u ċerti proġetti li mhux suppost kienu il-verità ċertu faċċati, kuluri, ġifieri ma dawn huma ħafna affarijiet minn ħata ta' planning ukoll. Ana qalu ħolok in il-tassu. Iva minna ħata l-planning u kol. imma il-planning edha biex tindirizza daw il-problemi u tirregola il tua li il-kunċet tal-planning il tal ilu ma jesistija u Malta iziet minn 20 sena. Ujfa, Malta kriħet uh, bil-resultatta uh, bil ek. U minix et nsemmi per eżempju, mal-Marsa, blebda, blebda nsult għal-residenti tal-Marsa. il fil-fat, eġi, meta il kienet opportunità biex dik id-żona t-ġi riabilitata. U kar-nevalu ma il-li jgħu li imma li li jgħu li jgħu li jgħu li jgħu li jgħu li li u taraħ imdawwar b'sur ta' blokok ta' flat li qatt u qatt ma suppost imbnowem tmur iż-żurri jiena mort iż senilu intlift l araft li qeta iż iż il birax waħda miż-żurri kienet tajli kem ke ke sar il irraħaltana tagħna e, ħaddingli u kol ta' appartamenti fil- Hemm daq u fuq barra li qatt suppost so imbnewem għax minħabba il-manipulation assolutament diżonest tal-tal-regolamenti tal-planning. -tal ta l b'da post hawn tassar isbaħ f'daw l-aħħar 10 snin semmi li post wieħed li sar izbaħ, un um bad biex man semmu xawdex fejt lifna il-ġojjel ta' xlendi li kullħat kien tant tant jihu gosti morem jitpaxa biħ issa e b'dawk il-blokok e propju kważi imissu mal bahar Semmi li se tajd li li mar sal-fon saret sabiħa, semmi li post wieħed li sar izbaħ. Anki il-listess UNESCO fil-konferenza ta' Rijad Fawissu ikkommentaw li il-Belt Valletta hija medda bħala World Heritage Site għax il-guidelines tal-UNESCO mumiex ed jiġu rispettati. Per eżempju, Arnold Kassola tella fil-30 ta' ottobru, ta' dan daħk il-permess najġrina bil-karta bil-background bil blue biex niftemu mm -hmm. li naraw fuq il-bini ta' sviluppi fejk se hemm batching plan bejn rendi u l mqabba. Iwa, iwa, allura, ġviri daqxie şey green belt li, li kena, dok il-green belt. Ġviri ma taraħħom, xmajkil inti. Nell jemnu asta' green iva, nemmen ġviri importanti. Iktar nemmen li kontra ċertu sviluppi gbar. Ik-gvern irid jagħti ċertu artijiet fejn lum Uh, mumiċet jintużaw u jistgħu jiġu ġenerati fiktar postijiet fejn jistaw il familji u t-tfal tagħhom igawdu fil-weekends u days of iva, nifhimha. Iva, tajib, punt punt tajjeb immens. Imma tista' semmili fejn huma daw il-roqat tard <warder> jekk fil-bliet fil, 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 u l-irħula tagħna kull piet u kull metru ġi mibni In-semmilek kas il-mosta il fej, un-semmi ċertunizm il-mosta, fej anki Traffic Island. Kienem applikazzjoni biex jibnu fuq Traffic Island. Issa, issa. Um, han semmu, għan niġu propju għal dak li jinti semmejt Il-ġnien il tal-gżira, tal minn ma jsebħuħ biex igawdu il-residenti, se jieħdu biċċa parti imdaqsa taħħa biex jibnu l-uffiċin mm. u r-ristorant u kafe ta' transport mota. Sal l ħaġa transport mota mandu li jibni restaurants. It-tini ta' din hija art publika aħna ah, tal-flimkien għall-ambjent aħjar, zammenjum biex mill-li jibnu dal restaurant uh, no, fuq uh -huh. il-playground fu il okay. tat-tfal, al kem insem il-gżira Local Council kienet favorija. al mela. kem Mela, il-gżira Local Council kienet favorija. Iva, nabri. Iva, maġġazzjonaċ. Iva, laq Iva, aħna ah, attendejna il-laqqa tal-gżira Local Council u kienu favorija. Kienu sejjatuħom ċertu faċilitajiet. Iva. Issa, il-gżira l-ok il-kawsi li għattejt fizz minn meta meta emmi s-sintku. Nista nasti. Ġiri, dak n-sejnx tara minnħabba l-sejtu x-sintku. Muxi, muxi, muxi najt sejnx Min ix etnajt nix tara kien em ċertu klim Li il-kunsil Kienu edin joffrulum ċertu servizji. Mela, em, Il-verita ok, naqbel bat jek ti għafu l-lum l-gżira għivini għeda, s lokazzjoni, feħmek edu kunem għafna turizmu naqblu. L-gżira t turisti. Yes, nefimni, turizmu maġġoranza mill barranin li ġiġu jiexu Malta, maġġoranza t-iġu jiexu lej l imsida l-gżira, il pieta u dawni lokazzjonijiet. Sewa sariet s start t il lokazzjonijiet l ewwel il-main areas kienu slima u gżira. Issa tibda tara neighboring locations tagħhom. Li ovvjament qed jikber l-iżvilupp l-proġetti ta' proprjetà. Semmek iva. Imma il-verità hija li għaddaw in-nies barranin li għandha tiġi jgħixu Malta, qed ikollna wkoll biex ikollhom fejn. Qed jibbjaw dal-proprjetajiet? Qed jiġu mikrija dal Inti qatt smajt li kienu proprjetà Malta li ma mbijax? Qatt smajt li xaħat għallek u għelbi propjetà maħta, jewin kellax lift il-flus fuq propjetà. Għadz maħta, għadz maħta, għallu mm. <inaudible> għarġiviri kollox, everything says, għaz, <inaudible> għaz, nistarajt <Studio> li kollu xien bih ta? Imma jena nishti insaqsik, xinu <ông> li importanti li naġevo lawi turisti, ju li niproteġu il kwalità tal-ħajja tal-Maltin. Għax il kwalità tal-ħajja tal-Maltin, it's going down the tubes, inti semmejt il-gżira. Jena nistan lek il-hotels li imbnaw fil-toro residenziali tal-gżira, imbno ovjament iziet midjar mid-djar, jinsawom il-permessi li jizidu s-solari għax hotels, il djaruma imnaqsin mill-dawl, mil, mil il-kopji xjuħ li ġow imġela bullied to leave their houses biex ikunu jistu jiżviluppa wieħed ta' 60 sena tampari li jipreferixi imur ġo dar ta' xjuħ

Ma'rikler fuq il-linja. L-għod għattajba Marie Claire. Bonġu, Andrew, bonġu, għattajba. Marie inti naturalment għadam il-personi li ta' ħafna ħin t-analizza l-ambjent, t-prova, t-studja l-ambjent, għax inti esperta u kol fl-ambjent. Xinkwitaq fej jitħol jek malta xed t-zbihija u leġ. Jinkwitaq dan jow għankwit li t-tivvintawx.

għamil xie tibta vantaċ nil tal-gżira, per eżempju. Jien neċemmek, jien għatfu li u koll, u nista nistugurak illi ħat li għandu għajni fuċċu għalbu f-posta, ma jasal jajt illi l-gżira l-lum ija izbaħ minn gżira 20 sena, li ħajajt illi għosom beneficju li jem xie zvilup ta' stivala, jotelisti tal għarrajt, għarra bibom, ġifil dal tal-appoċ, ma ma daw il-faċċati bla tal-hotels. Alright, il-binjiet li jimbru ta' gżira, xed najdu, fuq għax nabżon il-accommodation għal-barin li xum malta Jina mdawra minn holiday apartments, alright, u short-term rentals, u l-gżira kolla mdawra bjom, u dawnu għata stress gbir għal-residenti. Ġifir ma' nafx kif għandhom il-witch jajdu publikament illi għetisebħu l-gżira, għax tant kemija għidba gbira illi Impossibility, poġi toħta mis-serieta. Mela, jek t-istod li fu l-minuta, Michael, forsi reazzjoni t-ieħ. Iba, jina naħseb, s-sistem mi u x-xin u x estate agent, u t-iftakar, nadri gżira, arab, madwar it-torq ma t-iftakruġ ta' gizmin, dek jindikum mim li arab. Ġril arab, jħamġu u jkerħu? Jħamġu. Iħamġu? Mux

Iva sewa vera. Kien hemm very undeveloped, granti ġifieri, imma meta tibda tara ġifieri inti li changes li saru ġewwa gżira fimnista ta bnidem individwali u dlaktu hemm ifni ta' bniedem u għażviluppatur rajt vera probabbilment ben ħafna mill gżira għat hemm ħafna individual developers li ħadu proġetti small projects u bnew Butik, hotel, zar, blokok ta' appartamenti. Etna' ma' maġviri. When you look back, are there any available apartments around your surroundings today? Għaxċeki kwaħet jibne appartamenti u għam appartamenti vojta Fimt, aħna l-lumin għadmu nis fl industrija ta' kiri. Availability ta' appartamenti għal kiri ma' jinstabux. Aħna l aġenti jagħmlu sigħat u i iċemplu kull fil Ull-mument li si bu' appartament jisom rebħu. Mela niprofa nifem il-matematika u għek, il-matematika, il-loġika, mux il-matematika, il-loġika, il-loġika hija diment li kunem. demand, ifisser fisser li le, fisser ġustifikazzjoni ta' kollox li edin t'infliġu fuq il-residenti. Għax, għan n'għaddu għal-ewel ħagġa il-memx paragun mal-impat tal-guest houses li hemm impatt kbir diġa imma l-impatt enormi huma ta' taw il-hotels u l-blokok gbar ġo l-zoni residenziali kif għadu il-permess, is-sur il stivala għalek bil-forsi rridu nsemmu ġo l-zona -res residenziali li ija illegali, ija abusiva għax tmur kontra kontra kull eh, regolament tal-planning. Tal Biex ma nsemmux il-postijiet il li ijlu jopera minna permess li dilġi maġġow għassa kombinazzjoni il-enclosures uh, fuq il-bankina fej wieħed ma jistax jaddi mm. anki bil-mixi aħseb wara bil wilċelli li dil-ġima stess kienem nar ġoflet okay. fuq u l pire engine laqqas setom jelħu in nar biex biex jieħdu passi. Mela, um, l-enclosures u l-istorbju. Istorbju. Mela, fil-fat, ħafna niset jibatuli dwar posti differenti fejnet jimbnew plot set jimbnew li 15 il, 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 flatta u 15 l-appartament li jħorret jajd li jider li l-agenti maġewx u semmi li zon oħra. Issa, li specifika u għek? Michael Stevala informani li mux għajtini komment għax qal il-li sejkun, ma nafx -se time zone oħra. qed um, fil-sijani fil, fil, fil għessa ta' ġida ħasebni li noqta għal sal mobil da. Ġida, fissija n-nees 10, għanna id-dilkom eżat, fissija n-nees għanna, unfortunately, I cannot take the call due to the difference in the time zone. 0-0. 51. Iġifiri fissijan jessa disa minuti ta' fil-ħodu. il-Michael Sivala konni preferi il-li fil-kassi għajd l għabel u mux għara. Marikler, il-kumentijak. Il-kumentijak, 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 il kumenti il il kumentijak il il il, -il

maġġoranza minnhom imbijaw il-baranin. Imma, inti għadek id ġustifika il-deteriorazzjoni tal kwalità ta' ħajja tal-Maltin u kull min bil-skuza li il-travel, l-estate agents u l-izlivelluppaturi ed edin jistanaw. Għax dik hija u uh. folta kollox, tal-residenti em klikka zaħira tanis li li edin jisiru stra miljonari u l-oħrajn jiridu jihdu paċenza u jimirdu. u sviluppaw storja biss isiru. Anke minn ebbeħ l-art, le, ma anke minn ebbeħ l-art. hu l-Mary Claire, għax naf li edha in between things u ma nxiex n-telefa Claire, reazzjoni tijak. Isa, ma ntanċ ħanasal fuq il-reġuni għal-fejem di domanda u koll imma kem nikjarifika u koll ħafna appartament li għetjim bnew, specialment fl-akwati turistiċi, għetjim tużaw għal-short term lets li għja problema logistika, għja problema li għetjim disturb kbir fil-komunità. Jina nistednum, l-sirbonell, l-sirbbivala, jaddu s-sidġin fil-pjazza u l-komun t tiskallem maħħom, jek jamlu kaxċu t-taddam ta' nxie t-multajet t-sena. Imma jek n-nis li tan għandhom qalbon f-postom u għajnijom f-futxom, jgħarfu il-l-pajis għaddej minn luttu kollettiv, kollettiv grif, dwar il telf tal-karattru urban tal-bliet u l ħuratana il l rurali u koll, għax dal-izvilup muħiġbis ristrit għal-fejiexu n-nis, u wirt arkitetturali u anka landmarks forsi ta' valur arkitetturali, mwrda ta' kolim, imma li għal-nis għal xaħġa, ċertu ċertu li xaħġa għal-komunita' dawet jintilfu. għal għal mistoqsija għal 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 kif għal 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 għax dat their business. Il-mistoqsija fil-verità hija għaliex l-awtoritajiet mhumiex jipproteġuna kontra din ir-reba, kif u d-dmir tagħhom. Għaliex il-politika tal-pjanar hija mnawra hija dajfa, hija miktuba biex tifavorixxi lill-iżviluppatur u mhux lir-resident. Hemm diversi hemm divers għandna bħala movement graffitti ħirna dokument sħiħ deċiren ta' punti fuq xista jimbidel fil-politika tal-pjanar u tal-ambient biex il-situazzjoni tkun iktar ġusta. per eżempju, għandek il-aspetti fuq il-Height Limitation Adjustment Policy, per eżempju, li tati hotels id-dritt li jibnu solari mill-Height Restrictions tal-area. Apparti u li għandek zida fil-Height Limitations. Posti residenziali li huma barra mill-kontest li ma jagħmlux sens. Għandek il-politika il-politika tal-Pjanar li qed tagħmel assessments minn hemm tħallas tħares lejn kumulattiv Xiġri jekk dal-blokk huwa u dak li blokk ta' kollu da l ta' post li korda ta' ħajja tan-nies u minn ambientali u wkoll li għan aħna kollha. U dan huwa kollu, dan huwa politika bbażata fuq nejġu naslu għalija, id-debt kabbir ekonomiku perpetu u kapital. Din it ta' ekonomija, miex għal komuni, miex għalġit komuni, komuni, min għodanja finanzjarjament vera. Il-maġġanti taħħom kienu dġa għedin aħjar minna b-mod finanzjarju. Il-maġġanti ta' nis telf għamlu, jek mux telf finanzjarju, għavu li naraw il-li. U għemmi telf tal-kualità tal-ħajja u kolli. Il-valur taħħadi, kwa għamlu il-kwalità ta' ħajja biex man nsemmux is-saħħa, nerġa' ntambar fuq is-saħħa. Iż-żieda flazma minħabba il bini is-saħħa mentali. Iva, konċejja saħħa mentali li laqwa psikoloġi u psikjatri anzi tagħna starġu u jikkonfermaw li l-ikbar inċidenza ta' problemi mentali huma ġobliet tagħna fejn hemm liżjed densità tal-popolazzjoni. Iva, dik etta taffetwa immens. E u mux per esempio, il problema tal-istorbiu bil-lej, minħabba fit turizmu Minnħabba minħabba f mux biss it turismo le. le, istorbiu, bil-lej, minħabba fin nies li għax mem forzar, mem forzar imkien la fil-kostruzzjoni, la fil-istorbiu, allura ċertu zoni, wieħed ma jistax jor, u ta' fil li ta' filodu dik, kifetta

Inkompli nitkelmu f'feluf ta' nis li jettim. Ma' perżempju li xuta Green Air, iktar l se l-lum fil-program dwar l-impatt. Ġiġi se nitkellem mi ma' esperti ekonomiċi u ma' esperti euh, psikiatriġi, mm. mux se nitkellem ma' nitom di kenur ħarri, ma' um, dwar l-impatt psikologiku li l ambjent fuq is-saxa mentali. Ġiġi ma' jinkwita, konġi, esri t-semmit

Mort Scotland, mort l-Irlanda, mort l-Irlanda. Taf, il-differenza ta' l-Ardin. Għal ta' jien, mux għed fl minna. Għal dik ir raġuni għanna niprotegġu kurro art li għanna manniġ l lussu ta' pajizi barranin fej għandhom meddit kbar u inti tissemmi għax imbijaw l-barranin. Iva, u maħnix għedin n-semmu kol elephant in the room, which is money laundering, kif il-propieta maltija ed tintuza għal-money laundering. U zgur, ma jaqbel l-ħat li n-semmu, imma dik ija realta. Allura, il-maltin stess, irridu jibatu l-azma, irridu jibatu il-mart mentali, għall-lussu ta' min irrit l-iskop ta' ta' money laundering. Wara li ġejna nistajt ħaġa waħda fuq di wara li ġejna fuq listed Malta t-biddet ħafna da ġifiri l-iskutrini triniju l-lum li naddu minnom kemm il-buyers u s-sellers ma li fajju u aħna l-lum jennom fuq pala kumpanija kważi 150.000 euro fil-sena għandi jemmella rappresentar grub grupp tana u jara kull dokument Kull konvenju, kull kontrat, ġifiri, imma ta' ek. Has become very difficult. Imma e minkejja ek, Malta għada mandiċ il-liġi ta' unexplained wealth, għax il-politiċi tana ma jaqblilom xintroduċu dal-kunċettu l-liġi. Unexplained wealth, Dak il-flus li uh, kemm id-darba id-din naraw kazijiet li jitilaw il-orti wara 10 snin li nis ilom i uh, kontra kull aspettativa li laqas għandhom okay. impieg. U għandhom xirin ta' propietajiet. Ok, mela, irdu irdu konkludu għalix għalix għedin ftit tajt ċat, għawek kiti koll għalli isma, naħseb għada mill-challenges li għandkom, mill-challenges li għanna, ija u koll marbuta mal-enforcement, manke ma' deċizjonijiet li ta' il planning authority, jew li ton os li ta' il planning authority. If planning authority, if PA closes all its size, speculators can take advantage. Ina,

kif il-gżira tana tista' tiflaħ dawk uh, okay. e uh -huh. <laughs> il turistikola biex jgħixu daw il-hotels. l-infrastruttura, laqas semmina l-infrastruttura, il-public transport, id-drains, mhux taf xejn şey <laughs> id <il -dranage laughs> jiskula fuq il-bajjiet tana, mhux taf şey liżjet liżjed searches fuq il-Google meta jiffiċċu fuq Malta, is Malta an ugly country, is Malta a third world country. Grazzi, grazzi ħafna. Ħafna tgħid, għalli għadwa kif 150,000 fuq due diligence u ma' vera ftit. Ma' insomma. Um, uh, anyway, jina jina um, nir grazzi grazi, uh, Michael Bonello, grazzi ħafna Astrid Vella, grazzi ħafna Mary Claire Gatt, grazzi ħafna l-Michael Stevala li uh, kellu uh, jatini interventi ma', uh, ma, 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 ma ma setax għalix ma nafxix, ġivri battinna xeċar messagġi li ma jistax, mux il-messagġi kien jgħattina ma nżomma. Eh, Wafa, zaħna bazzi dwar li xju renti dwar li xju tal-first-time buyers, dwar li xju tal-flats il n-izzazat jiprovaw mor jiexu f-postijiet imma ma jistax għalix il-propieta jolja. Ovvja, għalix kif għal-Michael M. domanda kbira. Wafa, nkomplu. Andrew at on RTK 103. Andrew Azzopardi, on RTK 103. Mela, mi għaj għandizowċ l-atturi ħibibibti għaj, l-jumma l tajbin, min miex njata xil l-munja, xovjament, u li di fil-wisa, insomma li leħu Mari. l dr Mari Brigolio, u l-Dr. Kurt Sherry, fej maħom s kelmu dwar fenomenu inkwetanti jħor ġifiri bħali titkelmu ma' zazax, il li għajdu l-ek jisma, aħna nishti u morru nejxu, għarras nishti u nishtru, flet u nikru, imma jgħak kważi impossibli. Jħiġu daw l-iskemi kultant f'xi budget dwar first time buyers, jgħidu xie telef u issa krem skema f'ti taħjar f'ċerta postijiet fawdex, ma' ma għadni minix l-aspet pozitiv jew negativ taħħa li għaj iktar għal first time buyers. pero l verità hija li kważi saret importanti. Mela għan an, minn dan, min dan il-punt. L-aspettattivi kirt tal tan-nies tal-żagħżagħ, speċjalment żgħażagħ il-first time buyers, huma olli intant il qed jaraw kbir kif inħobbu ngħidu, jew sar impossibbli. Mela. Ħanibdew mill iktar aħbar forsi reċenti li kellna li li knem rapport reċenti tal-KPMG li għet li dan pratikament għandek design filmija tal-nissing li li ma jistawx jitħlu suq tal-propieta. Rapporti oħrajn li ġew publikati qabel mill awtorità ta' turi li forsi il-problema miex daqse kbira daqs kemġiet Um, uh, murija f'da rapport. Ġifiri, fil-verità fil għanti għandek one person households li below a certain income, ġifiri, għet jġist mat rapport li seġi publikat dil ġemam il foundation for Affordable Housing u 23,000 f'kas ta' one bedroom um, u around 28,000 jekħaj morru jħarsu lejtu tu bedroom. 28,000. 28. 28, 28,000 uh, 28, euros in, in annual income. <سؤال> ايه اول فوق انوال انكم انتم تتكلموا فوق انوال انكم ام يجي فيري يدار اللي ها ام إيه نيسينج اللي يدنا في تشو بروبيتا ا إيه. تو بيدروم فورسي اللي ما اللي ما عندهمش دخول اللي لا ما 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 دسا واش في السنه هاي كولون بروبليمي Jiġifieri lej jidher li liħ hemm problema li li qed titfaċċa ġifir-realtà ġdida għalih is-suq u x'inhadux li'attin ipprevedu li jiġu se jġri minn dawn il-sibqa' jgħixhom imma' missierom ma jistgħu x'jirtirawhom imma missierom mhux possibil għax inti tittibqa tħallas bdaw l-ilma u li kellu u l-ispejjeż kollha li jiġu ma' dan kollu. Sej nħoloq. Se nkomplu lill-famuża sandwich generation se tsed verament s'assir sandwich il-ġenerazzjoni sej bażruna fil-present, ġifiri jekk ma jikwalifikawx għax skema tal-autorita illi kem permesta ta' deposit payment scheme. U kem pero ma ta' għal-żazah di plika għal-minħirax minn separazzjoni il-shared equity. Min ma jikwalifikax għal is. Shared equity għal-separati biz? Eżatt. Li keda t-irti u għal minn separazzjoni. Pratikament l-autorita t-tħol sħab mi jek biex t proprjetà. propieta. Pero ma t-kwalifikax għal l skem l-alternativa t fil fil hija il kera Min, min, min l-entiti għak, mari, naturalment inti narak taħlita vera tajba ta' ekonomista u social worker. Le, naħseb li memx dubju li numru dejjem ikbar ta' saza għet diffiċli li li l ewwel pass fis suq tal-propieta. Mux biss pala xiri imman ka pala kiri. Għax jekk qabel kien faċli li tixtri jew iktar faċli li tixtri kien ukoll iktar faċli li tikri għax kienu ħafna iktar baxx il-kirijiet u ftit kienu min riet jikri. So dikja realtà li naħseb li qed issir miktar akuta. Issa ħanna respondi l-ewwel il-mistoqsija tiegħek x'jistgħu jagħmlu. Mela fost l-opzjonijiet li għandhom huwa l-ewwel waħda li tidbaxxa l-aspettattiva, jiġifieri li tfittex post iżar pero so irrit joffrilek dak il post postiżar. mill jider, mill-li anka meta tara xem offerta fis suq is suq għet iforni dejja miktar postijiet zar. It-tini mm. alternativa hija li tfittex finħaw uh, jorħos fil-gżegjer Maltin, per eżempju fawdex. Jider u kol il-li danet esir, li deja miktar nis għet jahzbu fawdex bħal alternativa it-tillet possibilità hija li tfittex il-kapital mhux minn tiegħek bis imma jew minn assistenza tal-gvern jew anka minn assistenza tal-familja li din ukoll jider li qed tiġri. Rabba possibilità hija li ddum iktar ma toħroġ mid-dar. Li din ukoll jidher li qed tiġri għaliex fil-fatt il-Maltin huma jekk mhux l-ogħla it-tieni jew l-iktar it-tielet ola ta, ta meta nitilqu bħala medja mid-dar tal-ġenituri. L-alternativa l-oħra li hija l-iktar inkwetanti għal Malta bħala ekonomija u bħala soċjetà hija li jitilqu minn Malta u jfittxu jixtru proprjetà barra minn Malta. U hemmhekk fej tibda sseħħ il-problema tal-brain drain fejn inti tkun rabbejt it-tfal, bħala stat, mux bħala familja yeah, biss. Cool. investejt, un um, bat jitil u lek u tisbitċa li jinti kollok il-problema li kollok timporta il-resurs uman min pajizi u dik iġib maħha problemi uħrajn insomma fostom stabilitan Ma dina ġeħt tibda statistikament li għet jitil u iz għet jitil u iz U għetemmoru, per eżempju, nafs, għalli għafet għetemmoru fej il-proprietari. Le, għadam, għadam, jina fidi, mandiġ statistika li turi kamem zaza. Ma t-prevedi li t-diskutu. Għan għajlek, t-prevedi għalix bħallilma, ximkini rritemur. Għaxi, daw jow se jibqaw mal-mami u d-dadi, jow se jmurri għiexu għawdex, jow jistennew sa kamissu i forni propieta borħos jew jibdaw jahzbu biex jitilqu. L-iktar li qed tidher mhux fiż-żgħażagħ li qed jitilqu, iktar f eh, iktar stabiliti jew pensionanti però jiena niprevedi li din tibda tiġri wkoll. U meta tibda tiġri din l-inċentiv li tagħti biex ikollok iktar tfal, għax laqqas ħaq il-flus li titfa' f'dan l-inċentif, metan bat wara li tkun investejt fl-iskola, fl-saxħa, etc. sakemm jekbru, jitilqu pakket l-est biex jahdmu f'pajjiż ieħor. So dik il-għodu f'tajjiz ieħor, għajna tiġu Malta. Pajjiż ieħor, għajna tiġu Malta. Għajna tiġu Malta mhux biss il-li jtjadmu fil-unskilled jobs ma ma anke naf letturi fl-università, teachers, jaħdmu flow, business. Ija flow, irridu noqgħodu attenti wkoll għaliex iktar ma jogħla l-prezz tal-proprjetà u miegħu jogħla l-prezz tal-kera, iktar isir mhux affordabbli anke l-barranin. Dak namlu kuntat ma, ma dr. Maria Brown, soċjologa, biex tatina u kollisu mill-engil soċjologiku. Iġviri, għansa zik xaġa fuq tal-kera. ċinu ma li xjus tal-kera? Għalix ħanna ma nikru xaw malta? Ġviri, nina li kikun nikru, nasab jaqbilli, nina jifda li ktar flus il but ma jkolli ġdar, ma d-dar muxortret neġbija s-għemmin mut. Ġina, namell l-argument illi kukum ma tixtrix dar dik il-lon li tħallas biex tixtri proprjetà ma tkunx il ammont li tħallas tibqa tikri u dak il flus jibqa fil but min minn ġu għarajk jahdemu, mux mux t-toqot jisek tħalli l dar u fil-fat għannepotijiet għaw fil-fat fil-fat mux. Mela, jem diversi raġunijiet tal-għalix aħna predisposti il-Malti jimflim ma ħafna mill- mill pajjiżi ġirin fil nofsenar tal-Europa. Nipreferu l-propieta. Fis sens li jem raġunijiet storiċi li l-istat fil pajjiżi tana kienem socialized home ownership, pratikament l-istat li l-istat li għal-ħafna snin eh, kienet jipromovi li familji siru s-sidin ta' djarum. U minn hemm mbagħad jiġifieri nħolqod l-aspettattiva li inti laqhom hu missiri kienu kellhom kienu sidin tal-proprjetà tiegħi mela anke jiena nkunsit tal-proprjetà. Storikament ukoll għal raġunijiet differenti li m'għandniex ċans nidħlu fihom, però inkluż fosthom jiġifieri l-kontrolli li kien fuq il-kirijiet ta' qabel l-1995 li tikri mux neċessarjament kien irħas mill-li mill tixtri. Fil-fat fil fat tal ħafna zmin, anzi, paradossalment, tal Malta kien irħas li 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 tixtri. Mill-li li tikri. Tant kem kienet ristretta il-provvista. U l-lum erġajna din f'dik il-situazzjoni, fil-sensi li. Il-provvista jani i Tal-kera? Ta' flazzit li tista' L-indikazzjoni diki, fil-sens li... L-ħeġħi, muċtan għinċi għet in saħs, ħaxħi għanti t-tara blokki. Un li bħtan għajti, ma daw possibili daw koll għal blokki jt Fil-mela, laħħar rapport li ħarġet l-autorieta ta' djar mela, tajt il l kirijiet fil-2022 z b-6.6% fuq is-sena ta' qabel, il-kirijiet, fil-medja. Issa... Dan, probabilment wara latat mal-fat, illi fl-2022 zidna ma l-20.000 barrani, skont id-data tal-Jobs Plus. l-indikazzjonietu maħe u li l fil suq tal-kera u ma estremament limitati fil-moment. Meta n tiġi biex t-analizza jekk il provista ixniqsa jow zejda, t t meta t-konfronta ma d-domanda. Issa jekk għandek domanda kbira ħafna, ġejja ħafna minna mill-barranin li ġew jgħixu Malta, anzi l-biċċa kbira kważi kollha, allura tista' mhux tib, tibqa' tibni għax jekk tibqa' ġib il-barranin b'numri ikbar, il-provista ħad tkun nieqsa. Pero jekk jonqsu dawn il-barranin, f'daqqa waħda il-provista ħatkun tkun un bat xieġri. Jinżlu l-prezzijiet. ينزل Iġifiri, il-diskors il, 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 il tal-provista, jendru mu wihet wieħed assolut, u wihet dejjem li tritt il-provista ikkomparata mad domanda Prezentament għaw domanda kbira ikbar mill-provista li għaw. Tant li, għetna naraw l-prezzijiet dejjem jizdidu. Pero dak kif jajdu fil-reklami, il-passat mux garanzija tal-futur, jek tonqos id-domanda jonsu l Ma taraw li domanda tista tonqos, għalix fil-verita jider li l-baranina. Ke kemat ġew? Madwar 20.000 fit-22. Fit-2022. Daw, ġew 20.000 barani, persona baranija, ġodda over and above, ġvijet nitkelmu fuq kważi, kważi għal ma jieġu u jitilqu kol. Konsenari jieġu. Issu li jieġu u kol illi meta l-prezz tal-kera tant jibda dawn li huma migrant mentality, ġifri dawna mu miex. Mux neċessarjament edin għonek għal-omorom. Ħaj qablu fej jaqbillhom, ħaj jaraw li pereżemp jistgħu morru Ċipru, jistgħu morru l-Italja, fejn jistgħu jikru borħos <t> u <-murru> jsibu xogħol. Iġifiri, saċertu punt ma nistawx naħduwa for granted li daw ħajib għawaw jola kem jola l-prezz tal-kiri, għax uħut minnom jirġaw morru d-dar u kol jinkonta tinkellem s dal-axħar għalli jek mux sensib bin asment minn mija, jħan ippakja u jħan daw għal-dem. Għal-dem għal tkun aħjar dem għal-dem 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 għal-dem

Nafli s-sibtija li ġurnata biżi ħafna speċjalment ukoll it-falżar. Mela Mal, biex ma nżommokx nafli li qiegħda bejn affarijiet oħra. Grazie, grazi, eh, jagħtiħupja tirni tm'għokhom mafam. eh, imma. X'inhuma l-isfidi li naf li għamilt studji in diversi studi, studi fosthom fuq il-housing u, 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 u dan kollu fuq il-bżonnijiet tan-nies li għandhom bżonn il-housing imma apparti kollox, x'inhuma l-isfidi li raw u naraw quddiemna meta jiġu biex iż-żażar mod partikolari jamlu dan il-pass. ċtara l iktar situazzjoniet partikolari? Iva. Eħe, edin skunte fejn il-lata tal-propieta, l-pessi tal-propieta, u l-għum mill-pagi normalment li jħet jaqla, jgħu għet il-medja biex najdu Anke anka fejt nitkelmu persuni kwalifikati. Iġi fil per eżempju jina kif fil-Fakultat tal-Edukazzjoni, aħna ħafna mill-gradwati tagħna u malli fl-iskejjel primarju e, sekondari u hija e, li il-paga ta' għallim li mill-ġurnata minn teja xoll importanti li l-għallim ma u jamlu ħafna xoll. Ma miniex paga li t-ixraq hemm l professjoni kif ukoll biex jisostnu ħajja li fiha jridu jixtru proprjetà bil-prezzijiet li għandna bħalissa. U dan nitkellmu bniedem ikwalifikat fil-livell ta' master għax biex tkun għalim li t kollom pa' stess digri. Aħseb għara persuni il-li mandom biex taħsin u forsi level ta' edukazzjoni li jista' jwassalom għal da' fin trojtu. mill istudju li għamilna għal Housing Authority, jina u dr. Vincent Marmara, li kollna sibna ħafna drabi, jgħal li problema tibqa n-nes minħabba' nuqqas ta' edukazzjoni fil il-ħajja. senz fisa si għaffara kwalifiċi. Kifu kol anka biex liħat kun jistajt li ħajtu b ġenerali Uġifri għetni t-kelmu dawk l element f li jinti għandegżom biex t ħajtek b-mod bil-aqal imma minnajr din il-ħagġa minnajr ma t-faħi responsabilta fuq l-indiridu bis. Aġdin din ħagġa li t li f f'kuntest nazjonali u kol, malti, fejn inti l-bnidem flok tal-mu jistat, ħafna drabi, għadna b-sistema li inti t-dependi minn dik t-dependenza anka fl-awtoritajiet mhux mux għandu n il-minna dik id-dependenza, anzi sfortunatamente jina għara li ċertu politiċi u anka ċertu sistemi li għanna f-Malta, iktar dik id dipendenza mi sistema s-sistema e, ta' patronatġi ġifiri, qabel e, konna forsi s-sistema e, feudali, jew s-sistema koloniali, illum is sistema ta' patronatġi għinnifis għat-dependi. Mil-politiku biex jaqdik jew bil-dar, jew bil-post

U l-bizza taħna kienet, il-li waqt li l-bnida minna ta' dar, un-batt xibda' jġri wara l bit maluq. Għafna drabi, itċafetta, miħi xitwagġiba. Pero, jekk l-istat un-batt johroċ mill-formula, kifet jibda johroċ, u l ħafni ktar, f'dawla ħarsnin mill-formula, ma' jipreħkupax. Iġviri, jek il problemi taħna u ma' 4 out of 10, jo 5 out of 10, ha. Maħalli naraw nofs it-tazza minn li għu nofs abujta. Jek li l-stat joħroċ kompletament, mela ma jiprovdix daqsek units, ma jiprovdix skemi, jħalli fidejn s suq jħalli jġu kemridu barranin jahdmu għaw, etc., etcetera. etc. Jek et jamelek, il-problema s-tikber, mus-tikkin. Jo, <mimilio> <Yo, mimilio> ma nafx, s Eħe, li l- għetitlob il-kjaritika għaxina li għetna argument li għetni kontesta mux li l-Istat jitħol, mux li l-Istat jintervjeni, imma kien jintervjeni. Korret. l-intervent tal-Istat u għata ħafna pelġitti s Sfortunatamente, jina narom għandim ġoċ u taqqotini il-ħossi għal-għetni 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 il għetni għal l għal-għetni għal għandi nieħdu bobbligu li jiena nara kif ha s-sitwazzjoni tiegħi ħanuri kif ħam wiġiba. Irrid inkun fuq pjan, roadmap, għal kull individwu. Illa lix ma jistax iku anka jiena ma naqbel per eżempju li posta l-istat jiena ta' għal ċertu numru ta' tim. M'għandux ikun perjodu kif tal-kulħadd, għax mhux kulħadd ħajibda mill-istess punt. Imma jekk jina fħames snin nista nizviluppa pjana l-ħajti li dan il-post. Da, kħiġu id-dru għamina. id iva. Ok, jow iġtri, jow iġtri, mod kommerċali, u kol. Per eżempju, eżattament, jow tunem daw l istemi eżattament, biex un bat iġtri ktar sostenib li mux biex għal-persuna, manka għalina bħala at esperienz Grazzi, grazzi ħafna, dr. Maria Brown. Nil-taqaw t-naċil-sen uħra. Tamali le. Tamali le. Jina zgur man kunxaw da ġezzan. Mela, għazja għafna, ftit reazzjonijiet kert, u xtaqt minn għom u kol, nanalizzaw ti kazaj, lak il-wol tal l-istat, għazjan u għadejem da xej kax 22, għahna il-primnis għalu għal primnisu Soċjalist. ġvi nishtiq kunna jispiega xila xina fittix tħafna xie soċjalist, ma ma għabluġ da sekk l tiegħi. ma insomma, ma ġvi. Uwa, Gvern b soċjalisti, suppos. Mela. Mela, Il-ruol tal-Istat. Nasib Maria identifikat il-lajn tal-problema li għal-provvista. Iġġifiri, aħna din fi situazzjoni li din fija, għal-eċal numru twil snin aħna il-deċizjoni tal-Istat iġġifiri kienet illi jistriħ kompletament fuq s-suk privat. U għal-ħafna s-min kienet taħdem, tahdem sama kelna il boom u din izzida fil-popolazzjoni, issu kienet jiprovdi għal-kulħat, ma problema, ma kienem lebda problema ta' affordability għaw malta biex t-ixtri. Pero issa faċċati bil-problema, ovvijament, minħabba l-kambjamenti demografiċi piuttost rapidi li saħħu f'pajizna t-l-daw l-axħar snin. Issa, xin il-soluzzjoni? Kif naħseb għacċennat għal-iħtajjab Marija, interventi tal-istat xikultantu ma daqxej inefficienti fil-sens li immorru l-ura għal-programmi ta' social housing vasti li kellna fis-sebajnijiet Ma jidirx li għan kiek li il-housing policies kontemporani madwar l-Europa dikija soluzzjoni. ċet jġri madwar l-Europa? Madwar l-Europa li ġara kien il-li biex najduwek i-privatizzaw social housing fis sens illi social housing l-lum il-ġurnata provdut through market conforming mechanisms, iġifiri proġetti li huma kompletament sostenibli minn entitajiet li huma not for profit. Mm. Iġifiri, kif solvew għad il-problema per eżempju pajizi bħal olanda tajieb jieb mm. il huma il frontrunners f'termini ta', ta housing policy fl europa tal-inqas. Daw pratikament social housing eh, jiprofduħ kumpaniji privati li però huma eh, not for profit entities. Malta, eh, dal-esperiment għed t-prova tibda tħadmu bil-motu t-studijaħ -ah, il-Foundation for Affordable Housing, illi bdiet opera um, din, din sena Um, fondazzjoni autonoma mill-istat? Mil <electronics> Hija uh, komposta mill-istat u mill-Knisja. Okay. Jifieri 50, -50, 50, -50, 50, -50 tal mod li ħadd l-maġġoranza. Social Purpose Foundation, jiġifieri lan lan. l- taħħaw propju illi inizjattivi jew facili ta' inizjattivi li jistgħu jipprovdu housing affordabbli għan um, U ġifieri dan, dan din biex ngħidu hekk hija alternativa ta' politika okay. eh, li għaw Malta tista' tibda solvi l-problema. Um, Jien nixtieq immur lura biex naraw jekk nistgħux insolvu l-problema um, ta, ta' diskrepanza bejn il-pagi u l-prezz tad-dar. Sewa, so, issa, uh, ħan <hanna>, nispiega fl-opinjoni tijaj kif kibred diskrepanza da' Mela, jekk inti u, u f'dak kollu li qalet Marija, u, had, uh, punt wieħed biznis nixtieq uh, speċi ta' nilabura ftit fuqu, jekk inti kont tippjana ħajtek u kont qed li il kera more or less kienet xi 700 euro, ejna hekk xi ħames ha, snin ilu li ħadd għolha b'tali rata u lil hajolew, rata lek, li l-pagi ħajjolew ċertu rata kol. Min kien ħabbar lek illi f'daqqa waħda ħanaraw il-popolazzjoni ta' Malta tirdoppja. Ħanaraw il-kirjiet -il -il jisparaw minħabba id domanda u ħanaraw li l-pagi jibqaw staġnati minħabba li daħħalna daqshekk riżorsu man. Okay dimma ma politika li t-pjana ħajtek fuqa, għax najdlek kiku kienet edda sek trasparenti, kiku kullħat kien jara kif jgħamil jivvesti fi flett għax dik kienet l-unika mod kif inti tista' iżżid il-paga tiegħek. Allura, ejja naraw jekk dan iż-żaza jew daw in-nies li mar, ma, ma, ma kellhomx dil prevista li se tirdoppja l-popolazzjoni u ħajibqgħu bax il-pagi u ħajjalgħu il-kirijiet. Issa qegħdin f'din is-sitwazzjoni hemm xi mod kif aħna nistgħu nżommu l-ekonomija sostenibbli, però li ma tkunx dipendenti biss fuq formula ta' ħafna iktar irjus f'din il-gżira daqshekk żgħira. Ina, nir-ingrazzjakom, grazzja ħafna, għabez belba minuti l-armistizju. Eko, eko, nik-konferma. fil-11, 11, 11. U jow fil-11 minuta, għagġa, raw kol, jow fil-11 bes. Nistaw, għagġa. Nistaw, nistaw, kważi, kważi. Mera, intan, jna nir grazzi, grazzi dr. għagġa, grazzi għagġa, dr. għagġa, għagġa, Brigroja, għagġa, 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 Uh, diskussjoni zaħir oħra fuq l-ambjent u s-saħħa mentali għax din hija oħra li m'aħniex qed uh, nitkellmu biżejjed fuqha. U għandi il ministru tal-Edukazzjoni li miegħu se nittrattaw diversi issues li qed uh, joħorġu u jiżviluppaw uh, kif qed nitkellmu. Andrew Azzopardi on RTK 103. Andrew Azzopardi on RTK 103. Id-diskussjoni tkompli mi għaj l-Dr. Lorraine Azzopardi, la psikiatra, konsulent psikjatra, u għandi baqat ma' Dr. Mario Brigulio, li għal esperta fil-ekonomija, ma' esperta fil ambientu kol, u tara dal-kombination sajda kif edin ma u dikija propju dak li s-sankun għadin diskutu. Un bat, minna u ftit momenti uħra s-seri kolli l-Ministru tal-Edukazzjoni fejmi se s diversi temi li għed jizviluppaw kif kifet nitkelmu. Mela, mi għaj biex nid l-ambjent u il saxha mentali xandam xaqs ma l-għor. Il-laqda dinija tas saxha Em, fdal ħar snin, speċjalment is-sena l-oħra, għamlet enfasi kbira fuq l-importanza tal-ambjent fuq is-saħħa mentali. Hemm ħafna ħafna riċerka li turi li hemm impatt kbir mill-ambjent ta' madwarna fuq is-saħħa mentali fil-ħajja ta' kuljum. كل تيب تا امبيينت يا كد فوق ال ال كلايمت تشينج ام اني سي ادينين كوتا ويكتايلي ادو او او climate change il specialment iż żgħażagħ li għandhom iktar awareness waħda mill-affarijiet meta saqsihom x'inkwethom fil-futur apart il-bini li semmejtu. Waħda minnhom hija il-kambjament fil-klima fil fattara ħafna attivisti żgħażagħ. -mot, em l-impatt f'dak il-mod, em l-impatt u koll li ovvjament em, met inti għandek il-kambjament fil-klima minn arma matrit ħajkun hemm impatt fuq eh, l-ekonomija, ħajkollok impatt fuq il ħajatijak ta' kuljum. Jekk mm -hmm. inti għandek iktar bini u iktar urbanization, għandek inqas natura fejn inti toħroġ u tirilassa. Nafu li hemm link qawwi bejn il- li jinti tkun fin-natura u ikkomparat ma jekk tkun fil-dawar bħafna vini. Il-level ta' depression jizdiet, il-level ta' l-ansieta. Għal-ħafna raġunijiet li ħankun u għedin id U għandkom konferenza da' t-sanamlu referenza li ma ma' konferenza fejn int se tkunu għedin nisimaw u l-esperti li għajduna b-mod fatwali, sa mux minn from the top of their head. U għalek tajni importanza da' għax drive madwar id-dinja kolla fuq dan il-sujġet minħabba l impatt kbir fuq s-saxħa mentali. U rridna n-diskutu għahna u. Dil-Associazzjoni tal-Psikiatri. Ezzatament. Ġidaj kunem għamna psikiatri, il-psikiatri imma ovvijament. Lilkom il-żar, zaħġviri, il-żar għaxin tkun matkom marufin bħala zzar. Eħe, ħafna għafni zzar jessa. Għafni zzar. Għafni zzar. Bravissimi. Bravissimi zzar. Għibar, emminnom, bravi emminnom minn zemma zomma dik. Zzar. Għor another time. Imma emm ftit psikjatri, żarġi ġi li ġew anke fil-program li vera, u ma promettenti. Brillanti. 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 Mni xċert li s-sistemet toħroċi t tajb kollu taħħom, imma fuq dik għal darbora. Emma li l-ambient, ġviri, Konti soponi, inti meta inti, inti waħda minn dawli kien jajrukom kom tri huggers u fissata u moħokek u moħoka, ma ġejna fi klimkom. Iva, eh, interessanti li semmejt speċi tal-passatu minn fej ġejna, isu fil-bidu, etnajt fil-bidu meta kien il-bidu għalija, xkienem minn beda anka qabli, ma fit tmeninijat kienu jajdunna tal-grem xula li xkonna naħsbu ah, fuq il-ġit il, il, il li joħroq l-ambjent, bħala b'natura intrinsika, ġifiri l-ambjent għanna nissalva gwardjawx għal finijiet tal-ambjent stess. Imbat, jisek biex t-proteġiħ, mux għal bnidem, imma biex t l-ambjent. Imbat, dajna naħzbu fuq l-importanza tal-ambjent għal ġenerazzjonijiet futuri, għal minġej warajna, Unħolqot il-kelma li ma tanċ taċitani sostenibilta. Wara, daħlet ħafna l-importanza tal-ambjent għall-ekonomija. tal ambjent għall ekonomija illi rridu nissalfa u l-ambjent minħabba turizmu. Rajt, jew rridu jkonna l-green economy, jew s l economy. Pero issa, isna ġejna fil-punt li la l-ġenerazzjoniet futuri, la l-ekonomija u la asal l-ambjent innifsu, imma li na stess. Il-lum il-well-being tana, il sopravivenza tana, għal-kifet inħossuna aħna. U din hija għaliex naħseb li din il-konferenza hija importanti ħafna, għaliex hija naħseb tista' l-ewwel darba illi, qed nitfgħu lenti fuq kemm bżon illi nħarsu l-ambjent biex inħarsu ħajjitna. Eh, din se jkollha konferenza li, li ser għedin qegħdin toħorġu b'xi data minna ħatija jiena se n niġbor għandi eh, pjaċir kbir li li talbuni namel diskors fil-bidu tal-konferenza u se niprofa niġbor xie evidenza eh, ta', ta fejnem relazzjoni bej ambient fqir u il ġituman jow fejnem evidenza ta' iktar ma' t-involviru mal-ambjent jek kandekx eh, sinjal li kollok kwalità ta' ħajja ħjar. Mm. Nista' ngħidlek min issa li din evidenza teżisti. Però naffiċċert li hemm kelliema li se juru evidenza ta' dan fid varji oqsma tal-ambjent varjo, tal varjo postijiet madwar id-dinja inklus Malta. Fil-fat ħajkonna nis li specialisti mill kamp psikiatriku u mil-kamp ekonomiku u xientifiku u kolla ħajkunu edin, per eżempju. Sikunem nis mil-kamp politiku bil-edaw jismawkom? Għaxina ditin kwetani, il-bidak kienem, per eżempju, konferenza tajba ħafna fuq l-immigrazjoni, Kienet vera tajba bifti diskors importanti, diskorsi mill millat akademiku, ma' anke millat tal-jobs plus, mill evidenza. Ġviri, politiċi din għam li għattendu, importanti. jina tanti nem fil-politiċi għax jgħazbu ġviri dej uni u ma' niflax għal minnu korrot, imma politiċi tajbin ħafna li nirrikonoxi li rridu jkunu huma illi jgħadmu fuq soluzjoniet li n-rakkomandawlu. Ima jgħidu jisimawna. Daw il nies jgħidu jisimawna. Mux jisimaw li l-hom Illi ċertu nis, palek, li jgħol u l-pont bejn dak li għatesir fil-kamp scientificu u ta' evidenza u li għandhom il-widna tal-politiku. Ġifiri, memx għalfejn illi f'kull ħaġa li namlu ninvolvu l-politiċi lanqas. Tajjeb illi l-esperti taqaw jaqsmu l-evidenza jadġornaw ruħom dwar xqed jiġri madwar id-dinja min qiegħed fil-qasam joffri l-evidenza ma min qiegħed fil-xjenza u fil-riċerka. Imbagħad bħalma tagħmel inti u oħrajn, jinħoloq il-pont biex is sintesi ta' dak l-instab jasala l-widna tal-politiku u eventualment dak isarraf f u investiment u budgets illi budgets annwali li għatu kas dak li għatijġri on the ground. Ikkunem nis li ġu għandkom l u jimirdu l-kelma l-kelma jimirdu, jħossu li jem problema għalix mandomx fejn morru jamlu passiġġata, ġifiri, ġifiri vera, għax kultan li. Tantu hemm link għawi li palab partim mill-kura li għahna s-soltu nipreskrajbi għaw natu pari l-nis u li inti toħraċ fin-natura u tamel xie eżerċizzju għal ħafna raġunijiet. Il-fat li jinti mdawar bil-natura nafu li għandu effett fu il-bordata. Il-fat ta' l-eżerċizzju fiziku waqt li jgħad barra nafu li jgħin s-saxħa fizika u mentali fil-fat mil u mill-panels u appuntu għalek jekkux eh, in nuqqas ta' ambjent ta' natura u x-għati u wassal biex aħna poplu em, li għanna problema ta' pis u anka il fatt li inti barra fid-dawl nafu li l-effett tad-dawl fuq il-burdata tagħna u effett importanti ħafna. Maħna n-na mordin din naf dawl. ma jekk toqgħod ġewwa fl-uffiċċju min tista' tkun qed esposta tad-dawle. U għalkemm iġifieri din anka il level tal-vitamina D fil-ġisem. Għal xejni kollog dan il-xemx kollu, jekk inti ma toħroġ. U tgawdi l-ambjent. U li kollok fejt, tgawdi. Ma rritu kollok il u koll biex tgawdi. Għalli xek inti biex inti tlaħħaq mal-ħajja tija. Eksirna, imma suppostu kunem bilanċ bejn li sleep. U li kollok għadċess għal-natura u għall ambjent fejn inti t-irrela samminar memmal fejt ħallas għal Għax, kważi kważi ekserna li biex Ma n-insawxu koll, l-ambjent għandu żewġ. Eh, facets għandek l-aspet fejn inti toħroċ fl-ambjent biex gawdin natura, l-bahar, l-arja, etc. Per un bat għandek l-aspet tal-inkwinament tal-ambjent, il-ħmieċ, l-istorbju, l-arja, it-nġis tal-arja, l-azma, il-mart fiziku u l-problema mentali li tinħolo mal-mart fiziku. Um, iġi firri meta ħna t-nitkelmu l-ambjent, maħniċa xa t-nitkelmu bis-sġar u frifet, għet nitkelmu kol dwar l-istorbju, l-ċessif, il-vibrazzjonijiet, l-overcrowding. Meta ħna milna mm, annualment nġbru statistika biex naraw fejn pala medja l-kwalità tal-ħajja eh, ija meqjusa minn nistess jekk kiex sejra tajjeb jew ħażin, l-iktar li naraw self-reported life evaluation baxxa aw Malta hija fl-iktar postijiet iffullati. Jiġifieri issa diffiċli minn din l-istatistika tajt x'inhu joħloq il-problema jekk hux qed l-arja l-istorbju. Noqqas natura. Interessanti fuq l-inkompli Mari kienem studio fil psychiatry research fej fil-fat minħabba habba sabbu sabu link bejn il-pollution u sabu li tfal li kienu esposti għal pollution fl-arja tal etata ta' 12 il sena kellom 3 to 4 times it chance li kollom depression ta' 18 il-link mal-air pollution Tinsexu, s-sekkoll, t-endru, n l-immaginazzjoni. Gjiet tal-bliħ, ġu l-polluxin, emminna ma t-raħi ma t-indunax b Intu għaddej bil-ħajtja, kimmen postijiet fejn vera t-raħ. Hossa. U t u l-arja u. Issa, t-insexu koll, illi fejnem dan l-polluxin, dan l-inkunament tal-arja, i fisser koll li jem ħafna karotzi. U ħafna karozzi, fisser u li li jem bil-periklu. Mal-ħdux nċedu għadhi. Nħorġu 45 karotza kol jom għanna. Met inti t-mur barra minn Malta u tara t-fall, mix lej l-skola wahidom, għax il-bankina jawisa u t-wassal u ma t-spitċam kien f-nofsta jow bankina taġiċpidi li ma t-istax fuqa. Tibda tajt, kam it-fall tana mandomx il-privileċ jew id-dritt, għax ħjeren sejħu l-dritt, Li jemxu. Jina, nir-ringrazzjakom il-konferenza setkum bejl 28. U għajd li inti għax li. U 28 u 29 ta' novembru. U għan u tkun il-Mediterranean Conference Center u biex tibbukja titħol fi s-sit tal-Molta Association of Psychiatry. Ta' jepjek għandu bżon xat xie kontat jammel, kontat mjaj fil-kasun għaddi komand ant l u kumbrazzjoni l-għazi u koret għamil ed and exercise leġe pala tema. Waqfa zaħira, imma umbat il-Ministru tal-Edukazzjoni għanna ħafna xin diskutu mjaw. Pa' Andrew Azopardi on RTK 103 Running a Andrew Azzopardi on RTK 103. Mela, diskussjoni tkompli kif ħabart il il-Ministru tal-Edukazzjoni, Sport, Riċerka, Zazax, saħande, u innovazzjoni. Kollox, kollox, kollox. Għan nibda bl università kienem zida fil-budget tal università ma mux ħafna. Ma għara minn fejt laqna, fejt kellek budget illi kien ħafna iktar minn ta' qablu u dejjem iżdiet li iktar ħaġa importanti li dejjem tibqa' żdiet. Hemm konvinzjoni li l-Università ta' Malta tridwa tiżviluppa tikber testi fir-riċerka u l-ħares li meta ngħidu riċerka u innovazzjoni trid tkun riċerka u innovazzjoni -ri li mhux nassoċjaw li teqba' fuq tib. Mm. Imma li tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies, jiġifieri anke l-industrija, Ftit ta' xhur kont ma' persuna li ppartnerjat ma mal-università u permesta ta' riċerka li saret minn nies akkademiċi tal-università nexxielu jsolvi problema settur partikolari li meta badajt li jagħtlu hija konċepibbli kważi kważi li wieħed tassoċjeta kif tibta' problema mas-settur tiegħek imma hija realtà. U ġifri nasib l-università għandha tkun ta' qudiem nett. Għandna diversi fakultajiet li din jaħdmu anke meta tgħid tal-gvern,

l juni tala li metta jtisma dak li jintkom jtoffru l-om u pittens u għara ma nafx kemmil xart diskutu, kienem, għak minn s-serzi l-UP, semmew xie tu ma fuq paga vera, vera ftit. Ma, ma nafx, għandhom informazzjoni li għana ma Però Pero, ċini situazzjoni mill-ottika tijak? Għanibdem, il-negozzjati jisiet jisiru bej l-gvern u l-MUT. Ġifiri jissa tista il l-Marko, jekk Marko isem l-MUT li t il-figuri. Le, mux Marko. il-figuri jafu għom, iż-żewġ partijiet. Jina l-brak kont mistoqsim il-ġurnalisti u kolli Ġveri u betika mux ġust u naħseb li u jitkellem fuq il-figuri issa meta tem negozzjati illi u ma għaddijin ovvjament u jina nifem u kolli għal-kemma ma ma la, di l mjuti fuq il kwestjoni però nifhem ukoll l pożizzjoni tal mjuti ji fil wieħed jiġi fermen mekanzi irid attenti li minn dis sitwazzjoni ma jkunx hemm min jipprovi attakka l-professjoni tal-edukaturi u nista' nissigurak li mhux ħodni ħabba barra subajja parti mill-partit laborista għallura parti mit-tim li l-manifest elettorali u uh, iva kont uh, wara l-weda elettorali li kunem it-tittjib signifikanti fil-kondizjonijiet tal-ħaddima. L-MUT jemlet referenza għal pakket finanzjarju ġifiri dak li fisser li jem xoll li għaddej fl-imkim l-MUT, anka fuq l-istess fejm kollettiv dak li għandu xaqsam bħala il-tekst li għandu xaqsam ħafna fil modu operandi marbut. Ġifiri, intkom għet il-negozjaw mux bissil, pa għam manket il-negozjaw il-kondizjoni. Ma xilu ma kondizjoni, kif jistaw il-kondizjoni ta' xoll? Għara, għina naħseb il-li irridunet nitilqu minn premessa wahda matul is-snin u mhux qed ngħid fl-aħħar 5-10 jew 15 sena, ngħidlek l-aħħar 25 sena jiena, naħseb illi kellek professjonijiet oħra li huma parti mis-settur pubbliku biex ngħidu hekk illi avanzaw ħafna mill-li avanzaw l-edukaturi. Il-ftehim kollettiv li għadda kien pass fid-direzzjoni tajba. Fejn hekk kellek żieda sostanzjali aħna ngħidu hekk. Jew kellha żieda tajba u rridu nimxu minn hemmhekk il-qudiem. Ir-realtà hija li iva, illum il-ġurnata jinn nifem il-punto di vista tal l-edukaturi u għetna jtifmu bħala messjeri iġviri l-lum jinn ta' zewġ t-tfall naf kem li l-ħajja naf realtajiet anka soċiali naraw manka bħatum f'attivitajiet sportivi ekstra kurrikulari u ħafna drabi l-edukatur u għam li jpatti għal kunno għasist ta' jkunem anka ħata soċieta soċjetà jinti d-din kull fejn jinti ġajendru ġviri xafna drabi naħsbu li l-edukatur Għal-meta għandek tifel li għetti kollu nuqqaz ġej familja mkisra jew kalla nuqqaz ta' backing mill-aspet soċjali, Għifri, jinn naħseb li rridu konoċu. Dan kollu u koll. L-edukaturi u jisiru l-avokati, t tobba l-inġiniera, l-bajjada, l-plammers. Mija fil-mija, mija mija fil U meta għan dwar l-edukatur. Laqqa su ġustu koll li nistennew li daw solvu l-problemi ta' dinja kollha. Ġifiri n-naqqasijiet li jem dinja U dimi ta' pajizna pistama'. jistama. Andrew, ġifiri, eja naraw il-realtà dinja li għetet imbidel mod kontinu il-kunċet tradizjonali li għet kien jita' li mantom mu missiru mant l-allim l-edukatur ġo l-iskola imbidel l-lum il-ġurnata. Meta b'nidem tifeli mur id-dar, ma min kulli ktar ġenituri ma social media. fuq l-internet. Eġifiri, ara, ara, għara, id-dinja kif imbidlet, eġifiri, dak li tradizjonalment kienet ir-regola, mux ħacċettata, ir-regola kienet, illi min bidletu, unif nipretendu l-edukatur, s-sistema edukativa. Is-solvi dan kollu. Ġej, naqblu l edukaturi tintu għom il-valur. Mela jina mija fil valur Mela l edukaturi l-għallim għandhom jitħalsu daqs il-letturi. Tajjeb. Jiena l istana. Anywhere close? Jina l istana il eku għallim muwa bizzejet, jitħallas kem jitħallas l-edukatur. Rissa ta' titkellem ta' politiku, jim politiku u kol. Għalli dan. Imma, imma, huwa importanti li nifmu. Illi f'pajizna il 12.000 edukatur. U jiena b'responsabilta lej l-edukaturi, jim pala gvern, lej l-edukaturi, għanka lej l-pajiz, meta rressa xaħġa l-qoddim, irritu kunem it-tjib, illi kun titjib li juwa signifikanti u li juwa sostenibli u kol. Issa għal boħra, għara ma jkun xe prova jattakka l-edukaturi kon ċaran kalbira jena. Għaj sibu li li naqbess għal jomu kolli ġifiri minix partim parti mill minix edukatur, imma naf il-wol importanti l-jem. Ma l emjuti għedimna fuq diversi aspetti uħra, ta' ġifiri għan ġifiri, ma jkun xe prova jibinġi li jem xi gwerra. ġifiri, ftaħli għandu xaqsam l-istrategija tal-edukazzjoni diversi working group, curriculums, ġifiri, relazzjoni tajba ta' rispet, kull ħatti kollu pozizjoni tijaw, jiena f'di l-azzjoni t Ma naqbilx maħħom, nir-rispettaħħom. Ġi kont kontent bli kien jihdu? Jiena kont kontent, jiena jt li muwa bizzejiet, peron mbaħt jrit realistiku, u jt li jiva. l-bicċatana. Ir-wol tijaj bħala ministru f'dan kollu, mux għan użak il-ma bedjatur. Ija il-li r-ressa il-bocċa kem il-lik, għalli l-edukaturi ikunu ħadu dak li huwa tagħhom. Imma b'dal argument għandi l-Marko Follinja, b'dal argument jisek qed tajt illi illi ma rridx impoġġi klin fħallek ta' mas iswa qed ngħid. Nek no, ikun like naqflek. No, like. Naf, naf, naf. Imma ġifieri isek qed tajt tajt biex għamlu il-whatever il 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 għaw ħabru. U le, x kwistjoni li għara. Ema għallu għamakin xe, ġviri, għaxinti biex tamel trade union, biex għorak trade union dispute, ma tiġiex mill-lum għal għada, ġviri kunem, għax kunem build-up ta' n-nifqa. diskussjonijiet, diskussjoniet, ikunem build-up. Ija maċi kun vera wasanna f'punt il-li ta' jtisma s-sassan strajkja. Ima dik tkun strategija anka tal-istess union, tista' s-sassija l-marku jow nkella l-mjuti direttament, li jħossu li dak u perkors li ħajġi plaħjar rizultati għal-membri taħħom u jena nir-rispetta tali deċizjoni kifiri. Mela, għana rawftit, Marko, tista' t il-headphone? Nilbess il-headphone, Marko, tismani Marko, reazzjoni tijak għal-forsi għal-għalli ministru nafli kontet għed-segwi u għal iex mortu għal naturalment għal għal tal għal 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 toħrajn għal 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 fil għal fil-ġranet għal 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 ministru għal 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 minuti, għal ovvjament għal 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 segwi għal għal li għara il-situazzjoni wasdad dal din level minħabba preċizament kwestjoni finanzjarja. Ġifiri, aħna jistajku li għanna bil fuq il-prinċipi mal-gvern fuq numru ta' aspetti bħal madu kam semma ministru di għal-strategija u għatnatu semna fuq diversi fronti għan kafe il-working group u xħoliet li għedin namlu. Pro, un bħat jemma li għalina u għakruċħadi li għu għal-aspet finanzjarju ta' dan il-li ġi negozzjati s-sa minn deċembru li għadda, ġi prattikament pratikament disa xurta negozzjati, fħem minnu għasalna l-pakket finanzjarju, propju dan il-sajf, jina proposta finanzjarja, l-miti maċċettatix, minn l-ewel, r it-tini proposta finanzjarja, l-miti maċċettatix, r-dornata, u konnet nissennew l-gvern, palma kien fil-fat skeda, għax kien skeda zewġ daqat, it-tina il-proposta finanzjarja l-imis. Dikom tħassu zewx taqat, u għaddaq sant ovjament l-emjuti kalla t-skala l-azzoni taħħa propju permessa t-dum industrijali ġid kjara ta' najderbu, un bat id-bira t-ħabru l-azzoni industrijali minn nar it-snejn u koll l-istajk ta' 27 ta' novembru. Reazzjoni tijak. Għansan seġil marru, għagħi, xinu li ktar ħagħa li jintkom kontu dizappuntati fija fejti tħol il il-trattattivi ma il-paga u ma l kondizjoni ta' xoll għet jitolbu xaħġu ħra minnkom fej jitlu mill-għallima fej jitlu responsabiltajiet. jit. Xin li ktar li li intkom għet jisibu bħala n top ma' jkunxin minn fuq kollox, n-immaġni. Minna ħata ta' n top finalment, taħna id-diskussjonijiet fejn jitħol tekst, fejn jitħol kondizjoni ta' xoll ba' għaddejjin. Pero, mod parallel, eh, kienem diskussjoni li bdiet fuq il-pakket finanzjarju. Dik il-diskussjoni fuq il-pakket finanzjarju, mill ewwel indikazzjonijiet ma kienx set wassal blebda mo ma l-wedda elettorali li għamil gvern ta' lida sostanzjali eh, fil-pakket finanzjarju t-edukaturi. U għemmek fejn aħna ovvijament reġi xejna. Reġi kem bil-fom fl-istess laqat li għattendina, reġi eh, mal-Ministeru għanka mal-gvern, u ħaxħie xħajna b-mod publiku għad-dakkod u jahib. Ok, grazie ħafna, grazie ħafna, Marko. Inti fin minn, il ministero il-ministru, kien għal illi n-Provansi, but MUT Industrial election Unjustified, għal għal ministeru, ġivjiri għal kien minn naturalment għandhom għandhom kull dritt ful Mort independent kienet għandhom kull dritt illi ħriġna sar il bira pubblika kienet rapportata ful ful tal mort independent għaliex għaliex hija unjustified ġifieri Il-pagi se jkunu signifikament minn bdula l-ġvirax, vera se jnbidlu bħamis mit euro fi sena daw, jena għidu għakivini, u se t u t-ġi t-kun fuq il-kola. Ma n figuri, u għan semmu figuri, ma n figuri redikoli ta' Għax Għaxek juma redikoli, jek juma daw, juma redikoli s-semmi. Jena konċara, ma kullħat ġifiri, u nerġena mela ċara, u li fil-wakt li mux Għax mux għax marri, għax ma nistax li għu għati il-figuri għawnek, pero ma għadu xoċħati ta' ma għadu xoċħati, ġejna bitnej fil-mija u dana, ġifiri, anka minna rriftajim kollettiv fil-pakiz di tu iktar minnek, dikija realtà dak li għatmu fil-settur publiku, ta' xie ġifiri, għax impiegat ma l-Universita, ġifiri, MZD-et li jikunu dajem edin emmek. Ġifiri, realta hija li għahna din netkelmu fuq iż-zida li tagħmel mel fil-kualita hemm negozjani ġi offert pakket li għetir wieħed irid jaraħ fl-ammont sieħ tiegħu, l-MUT ma qabliġ, kif qal Marko kien hemm pakket tnejn, hemm la anka ta' konċiljazzjoni skedata u żewġ naħat jibgħu skutu. Jiġifieri, issa hemm ħanaslu Jien nispera li naslu fiftejim, ovvjament, li jien ċert, li jien ċert u għal-dawk kollha madwar il-mejta, Jaqblu fuq il-prinċipju, dik żgur mhux forsi. Issa l-qif, liħan nkunu qed naslu Jġifieri naħseb li hija ħafna anke mid-diskors li għamel il-president tal-MUT. Mela, kien hemm kwestjoni oħra dwar it-teleskola. Danha kienet biċ-ċodda importanti ħafna: għadha. Qagħtibha? Jien naħseb li l-kunċett huwa tajjeb, il-kunċett huwa taj ma li ma jistax Em il-mod u l-kif. Pero kunċet huwa għatajab li għet jistaj għadċessa. Irċivajt messaġ, senzuqta 27 sena għalli għatma miltaw levels per messa eskola Dejti triq biex namelom. ħanip pawna raw li kunem dakti tibta għodda. Ma jfessirx imma li għaxi kunem diskussjoni interna jekk Jek teleskoola tistax tevolvi, tistax timbidel. Ed-dinna l-kunċet. Il-kunċet xorta ħajibba jikollok pjattaformi online illi jispekja u l oriġinali wara teleskola, essa. U t-sina nejm, ġivri naħseb li ċar bizzej Teleskola hija platform li tiswa ħafna flus. Mux ġivri miex marbuta ma' xira ġuni u ħraġi set tiswa l-flus u ma' neffordi Il-budget tal-Ministeru tana, Andrew, waqt li s-sena l oħra jina ħriġt, naħseb li l budget tijaj pala Ministru. Għax tiswa dil il-pjattaforma? Mm, naffordi għawa, naffordi għawa. Dis-sena għanna 95 miljon iktar mis-sena li għaddiet. S-sena l-oħra b'dejtajt li għanna somma ta' investiment rekord. Dis-sena għanna 910 miljoni, ja, 95 miljon aktar mis-sena li għaddiet. U jek l-bambin rrit,

Hemm diskussjoni ta' dejjin ġifri msaqsew li ġurnalisti qed ismani. Hija realtà hemm diskussjoni interna. Ma kemm hu l-maintenance tagħha kemm huwa kemm hija bil-platform biex iżżomm. Eh xi rentel uf m'hemmx xi ħaġa ta' barra. Ta' barra minn hawn. ir-raġuni ekonomika mhix waħda. ara, fl-edukazzjoni toqgħod x li nefqa investiment. ċar, ċar biżejjed. U jiena jekk ikun hemm tifel, tifla, żagħżu, żagħżuha, illi jirnexxielu permezz ta' pjattaforma simili, jasal. Għaliha, ma ma spent. Tajib, mela, l-sports. Il-Primissu jekk niftakar sew foda miċ-ċelebrazzjoni wara tal-Small Nations. Kien qal li se jiġi investi 4 miljun. Jekk minister żbal xi 4 miljon ħabbar. Donnu però xena sportiva f'daqqa waħda waqgħet f'ċerta muta. dak il-ħajb kollu leading għal Small Nations. Ovvijament għax kienu għatissir u f-Malta u koll, għallu għavjament kunem ċerta investiment. Imma, donnu għat ċerta kwit, l-atleti ma jafux fuq l-skemi, mu misċarri fuq l-skemi, kusti jimbidlu l-skemi, il-price money għatni maġin li sejna ta' fil-ġimat li ġekk, fl sejna ta' kienem. Flewata deċembru. Ekku, kienem xipikju. Ta' id-data bata konti informat mel-kumata Olimpiku Malti, ma ta' u bidlu l-daqqa jiena. U ma mal-pikju kiena tajt li s-sejt nata. U jiena u ġibt jiena ġibt li ħajkun hemm Nispera tkun prezenti. Jiena nkun prezenti. U dan kollu il-komplessi. Għandi impressjoni għazin li waqajna fil-muta. Leħana il waħda. wahda. Blewen net intom il-membri tal-media ġifiri, għetnajt intom. Difiċa biex nasib il-mutaw. Ekku. U għallura u importanti li teqpaw titkelmu fuq l-sport, għalli li xtejnuna. Iva, iva. Intellaw l-sport fuq l-agenda. Jekk u għetħaris lejn, l-investiment, l-investiment għadu għemmek, ġifiri il-budget, għem il-line items, ġifiri l-investiment fil-sport akwati għadu għemmek. Jien personalment, sa' dal-għodu stess, f'kuntat ma' prezidenti ta' federazzjonijiet internazjonali ta' disciplini differenti biex nġibu avvenimenti lej pajizna. un għajti li għem prospetti zbieħ, ġifiri kem fuq livelli ta' klabs u anka fuq livelli ta' sport nazjonali biex niftemu għek il lob tal-pajzi zzer kien xaħġa kbira. U dil-ġimma kelli avveniment u publiku għat naħseb illi għet l-izbal li ma li t-kelmu fuq il normi sonormi li ksebna. L-Prim-ministru ħabbar għal-darbo investiment importanti ħafna mill-fondi tal-NDSF biex dak illi t-għana rizultati nerġaw nkunu kapaxi nir-replikawx. Naf li l-MOC, il-Kumitat Olimpiku Malti, għat jahdem fuq is settur fuq il-kwistjoni, -il għanna diversi kompetizjoniet internazjonali li ġejjin. Um, Wieħed jifhem ukoll li ġala darba maħniex -ma nospita wa maħna daw, forsi ma jkunx hemm dik il-ħajf il madwar l-avveniment, pero nista' s li l-investiment. Għax mhux biss għal u mhux biss l-isport li għax hemm ħafna iktar sport li aħna ċelebrajna xar dixxiplin. Viżibilju, ta' sport li jixtaqlu li nkunu qed ninvestu fih kif investejna fil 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 kien hemm donnu kien hemm momentum kbir. U jkun ħasra, sa nitkellem bħala, inti enti l di natura, t-falti għak jipratika l-sport, jina l-istess, ġviri hop l-sport, u għandit pratika l-sport, ġviri ma il illi dal-momentum jintilef, għax kun ħasra, kun ħasra għara daħi xol kollu li sar minn diversi livelli. Pero il-gvern wahdu ma jistax jassigura li l-investiment ħajkun emmek. L-associazzjoni jibben, emmek jem bżon investimenta forma. L-associazzjoni jieti ridu attiv proattivi, emminnom jieġu għandek bi proposti jieġu firem, għara jieġu bin min jara b-mod realistiku l-istoria, min joħlom l-ħolmu għatajje u koll, naraw kif dak il-ħolmu għamluk f-realta. U mill-loqsma oħrajn li huma importanti, pero ovvjament jaqaw daċħi id-dekasteru tal- segretarju parlamentari, imma u mażaza. u l-axħar rajna li inti zgur segwejt dal-videos ta' ġilietu dankor

jek jarfek jġbrok. Dazek, konet la' malħadi tu namlu dal-motet insomma ta' tfalli konna ġi ma' konni xim. Ma' ma' minn iżom inti. Jien kont, jina, nżomma bi kara. E' mux kont. Kon, ma nżomma, pajċin zemmi, segwijom, dik li kont senajt, pajċin zemmi. Ima ġviri eħe, konna fi zmin tal-belt, l-avversa ġviri. Konti kun emme, konti. Konti nkun, narom jitrejnjaw, sal-loba, un bat narġviri kont iffissat. Bat ovjemen bil-ħajjed ma' tanċi permetili.

il villani Id-dajjaqni ħafna. Pero, ejja, realta. U, minn n ir-rabja meta nisma minn jajt, sistema edukattiva, xku. Kollu xem. Kollu xem, kollu xem, kħiġifiri, naħseb il-lif dal-kas, Nelson Mandela kien jajt l-edukazzjoni ċavetta għal-daw il problemi kolla. Jena, mm. fil-waqt li nifem li japarti mis-soluzzjoni, ma naqbiex ma Nelson Mandela, <laughs> fiċa konti jajt, ġifiri, ġda, raġel kbir, ma fitċa yeah. konti, ma naqbiex Ma neżemandja li jgħja soluzzjoni għal-kollox. Ija parti mis soluzzjoni ma wahedhek ma jkunx jgħem il-sapport. Ta' s ġenerali ma jkunx jgħem il-sapport. Ta' l-familji ġenerali u barko semma pal juti l strategija tal-edukazzjoni. Irritu naraw dak il-link bej l-familja u s-soċetan ġenerali u s-sistema edukattiva ta' għana. Iġifri, meta metta tal-argumenti ħatma gost? ħatma gost, E ma l-lum il-ġurnata donnu jkunu preparati. Donnu jkunu preparati. Ġifri biex intellaw dawk l-10 sekondi filmat, biex nuqotu nitċelebrawa, ġifri, not the way forward, definitely. Ġifri, nitkellem eħk pala messir. Ġifri, na xinħos kikun għara il minn u li jidi. Le, kuti ġenni, no? kem jek kikunet jaqla, perpetrator, tal-aggressur, ġifri, mux ħagġa sabiħu. Għamur tikkażera l-ura li l-edukazzjoni, u marbuta daċħi ma dil-mistoqsija li għedin kif għamilta, marbuta ma s servizzi li jenataw, dawk s servizzi specializzata ta' counselors, servizzi ta' psychologists, jen jasalli għala id-nejja li jen problemi kbar dik il-sezzjoni. Għet jitilqu il-professjonisti mux jattiġu, reklutati bizzet, għax mux instabu nis. Kollegi li supposti kollom ċerta teams ta' professjonisti mhux qed jiġu hemm ukoll problema ta' management. Iktar mill-li jena kun nafħaf mux bil forskoldo ximma xumma budnejja muzzar, sewa. Il-realta hija illi aħna fi jitlu daw il-professjonisti, noħorġu sejħiet Em kompetizjoni dejjem. Kompetizjoni għanki minn staturi tal friend tal Sens L-FSWS, jena mux, jena jt-proset l-FSWS li għandhom dawk il-pagi, u għaj palikom li għandhom xil-pagi bħal tal-FSWS. Imma il-realta hija ħafna mill ta' Andrew. Ere, jiena għad liħ, għadna l li s-sistema edukattiva solvi dal problemi kolla. l ħaġa, hija hija kwistjoni, ija kwistjoni. Ma li paga ta' kanzler f'post A, u f'post post B, u f C tal-gvern ikunu t differenti, mux bħla s differenza, ma. fuq il-differenza fil Ma nafx l-ammont ma ija differenza. Mbat nġbor l informazzjoni n-tkelmu na' għanu nerġaw iġi għawnek, jenu iġi għawnek. Imma realta ija, illi kullħat jistenna, mela, daw il-servizzi. Fizmienek u fizmieni. Ma kienx xeżistu? Asna xbu fuq, ma asna xolbu fuq. tajjeb li din emmek. Irridu nkomplu n-investu aktar, però għal darboħra anka jenu inti, ġejm il-settur ta' edukazzjoni t-nejli, aħna din najdu il-settur edukattiv. Irridu solvi dal-vojt forsi li għet fi s-soċieta għana. Dejjem kien emmek dal-vojt jow il-sett jġi il-mod kifet t-volvi s U Ġifiri, eh, il-problemi il um li jen fi s-soċieta ma problemi li semmejt intom. Li semmejt intom. Illi u mera ta' mux eh, ta' soċjetà soċieta ta' nabis, ta' ta' dinja li dinna ġufija. Ġifiri, għabel li tisma familja li li t-separu 20 seni, l-30 seni, li ma d-dinja kolla mux għawnek biz. Kent moħbija, kent moħbija. ta' barra minna, u ġifiri, u jgħat kunem mek jahbua, kif għattajt inti. Illum hija realta. Ġifiri, jekk il-sistema edukattiva ta' għana. Għanek pa' unas tkun i il-bidut mim ta' soċjetà soċieta Zbaljati, fit t-trobbija ta' tfaltana, il-sistema edukattiva ta' fettwa terz biomeno ta' l-izvilup ta' tfaltana, izzew xterz l-ohra tiġi m-ssoċetan ġenerali, mill familja Il-familja. Maħniċ. Maħniċ naqblu. problemi fil-direttorat li għati s-servizzi. Jilli n-istanaj il-direttorat. M-problemi ta' management fil-management. Mela, jiena kull meta nirċivi il-menti. madwar malta mangawde kollu Ovjament, naddiħ l-management. U l-feedback li koll li jħiġu t-tekiljati l-affarijiet, ġifri, ċar, jir il-bnidem ikellimni dwar problemi jew dak li fil il-perċezzjoni tijaw, mhux qed serviet li ju għantet għalat għalie, ibnu jow bintu, u nifimma u li jidu, kullħat jgħamil minn kollox, u rrit, ma jddeja xej jikteb li jiena l-istanelle kuwa li kooperazzjoni essa, taj li d-il-ministru. U ta' kuwar waltija Pero l-nistanilla k'l-li għedin jamlu xol kbir ta' għun nis, Issa, u ma nis li u ma u kol gatekeepers. Iġveri, għedin għoddu għatell li bnida me meta jgħajt le, minn ti għal-dak il serviz imma forsi intitolat għal-tri oħra u mux dik li t Najdu l problema fil-management, għedin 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 il-munita għedin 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 naħat tal-munita għedin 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 li U sambat ma nistax għax, nkun nsemmi l-ismijiet. U ma ġviri jinti taf. Għana għajda umma situazzjoniet fejn, fejn dan mux jinn għandi opinjoni differenti ta' kif l-affarijiet. Ma nis umma

proattivi, ġifri għan eqpaw bil-mentalita nkunu reattivi dejjem, dil problema u għadattaw għalija. Le, jekk jem problema ġeja, maħalix ta' ta' u tisplodi sploti ħri: naqbat u n-għu għazzjoni minn għaber. Ġifri, daħle din ħafna, l namlu għana settu Grazie ħafna, l-ħarħagġa, l-għonorevol Merkim Pol, Aġuż għal, għan, ma jisbicċaqat, da' nismu, jina nafu bħala melke maċu għattabib tija, Ta' għazzabuċ, biex. Ta' għazzabuċ, għazzabuċ. Namlu l reklamu. Namlu l reklamu u raġel tajjeb. u jamel ġentlu. U da' l-axħar statement għawe ħafna, ġena, dana propju. Għal, għal isma, kiku jina il-ġurnata, kħun t-nġifacċiat bil-vot ta' marbut ma l-inkjesta maġisterjali. Ta' ġan Sofija. Ta' ġan Sofija. Jena kont nivvota kontra l-web, kontra direzzjoni tal-partit. Bazzikament, ekki neti għajda, kontra direzzjoni tal-Prim-Ministru. Xkont għamil inti? u kella l-okkazjoni li netkellem, kienu saqsew net l-għada, l-għada tal-voti ġviri sabur fej l-skola, għallu l-terġet vvota bl-istess mod, u bħala missir. Ma rriċi ġifiri fras ġenituri u raba ta' ġampolu u għazazux Jien ġin xorta l l-inkjesta maġisterjali kalla rwol importanti ħafna. U għata għanda rwol importanti ħafna f'dak li jgħja kif ħassir ġustizja. Fuq dan it tifenax it-tfal ta' nanka naqadeni na' Ma' stress jenna ma' jek it-tfal ma' jverħux, ma' kux l-istess persuna. Minna għal-ohra, il-lumma jmen kista publika. Issa, kif dan l kista publika, hija storja. Jina l-lumma jendru l-irriti u li nħarres il-qoddim għalli

Għadkun għattamela? ċert li għadkun għattamela? ċert li għadkun għattamela? Għanra ġenajt għattel darba? ċert. L-inkjesta publika, teknikament għu minni sejra l-inkjesta ministeriali, għadkun għattara metodi oħra. Għaddeja, għaddeja b'baspedit, looking forward in the region. Ma konti v-votek? ċorta? Saċe l-Prem-Ministru mbagħad għamel tibdil fil-pozizjoni? Għanajlek il prem ministru mill ewwel ġur Għara. Sen? il-Prim Ministru, il-Tempesta ka tajt il-Prim Ministru dejjem għal. Il-inkjesta maġisterjali mux għed t-skludi inkjesta publika. U għata ġiet eżattament wara xoċini, ġifiri, jillin istanellek fil grupp parlamentari, dik dejjem kienet ċara, il-inkjesta publika. Dejjem kienet, għatma kienet eskluza, għan dawarek, tajjeb, għatma kienet eskluza. Grazzi ħafna Ministru, grazzi ħafna tal-ħidma tiegħek, grazie ħafna tal-kordjalità tiegħek. Jiena magħkom bħalhom t minn -min. semmilhom. Andrew Azzopardi on RTK 103